dwar x'qed irednu? Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parti Staġġar! Fuq il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna. Merħba għal poddat oħra l-umana għanna l-bniedem li f'qasir żmien f'tem ta' sitzijat sar ħabib tiegħi. Steve Zammit Lupi u għal-mestiden tal-lum. Steve huwa konsillier li ta' 24 sena tela fil-kunsil ta' raħal tiegħu li huwa ħażebbuġ ta' 23 sena ta' mill-li s-sinjala dak f'qalt li, għadu kif qalli wkoll. 23 sena tela bħala kunsillier fil-kunsil ta' ħażebbuġ bħala kandidat indipendenti. Ovvjament bħalissa qegħdin f'nofs kampanja elettorali għal daqstant xtaqt niltaqa' ma' xi ħadd li l-għonet igawdi minn ħafna rispett minn ħafna nies li jiena nirrispetta. Kien hemm ħafna nies li qalu li leħen Steve huwa oġġettiv ħafna u għal daqstant fil-kakafonija li għaddejja bħalissa għalkemm inħoss li jiena kampanja elettorali tepida hekk jien ma nafx ma tantx qed inħoss illa tal-kampanja li jkun hemm mis-soltu, ma nafx inti kif qed. Le s'issa kwieta naħseb. Kajmana. Ġiet overshadowed dak li qed jiġi barra minn Malta tipo. Ekku huwa. U jisom it-nej mhux qed joffru wisq affarijiet li huma daqshekk eċitanti jisom ma nafx. U naħseb anke timbet naqra mill-fatt ukoll li speċi ta' kulħadd jaħseb li il-karti ġa miktubin speċi ta' kulħadd jaf li il-probabilità li l-Labor ħajtla u ħajtla speċi qabża kbira ma somma qed niddevjaw. Biex taqtek tiġi għaw, somma, għax inti bniedem kif qed ngħid li tgawdi ħafna rispett, però aktar minn hekk inti tgħix il-ħajja politika, ilek tgħix il-ħajja politika mhux ħażin minkejja li ma tagħmilx politika fuq livell nazzjonali. Kont kemm fl-SDM, dok inħalla domin SDM u pals SDM inti? SDM. Kont fl-SDM, u mbagħad eventwalment kont fl-SDM anke tal-Università u issa konsillier, però issa tagħmel politika li hija speċi ta' li tmur lilin mill-bnadi partiġjani ta' soltu speċi xtaqt nitkellem miegħek. Qabel ma nibdew nixtieq nagħmel appell ċkejken kemm infakkarkom li meta bdejna dan il-podcast aħna wedna li l-segwaċi tagħna li ħankunu kemm nifilħu oġġettivi u l-ħwejjeġ li ħajġu għal-idejna ħan iddiskutuhom bl-aktar mod apert. Fil-fatt inħoss li l-awtentiċità ta' dan il-podcast huwa t-tila li fuq titpenġa s-suċċess tiegħu. Però kolli ngħid li aktar ma jmur aktar riżorsi li għandu bżonn dan il-podcast aktar qed jikbru dawn il-ħtiġijiet. Għal daqstant dal-podcast ma jistax iseħħ mingħajr l-appoġġ tagħkom, mingħajr l-appoġġ tal-patruni u mingħajr l-appoġġ tal-sponsors tagħna. Għal daqstant jekk tixtiequ tiżguraw li dan il-podcast ikompli, inħeġġiġkom tinaqdu mal-Patreons l huma għandna u hekk ta' Patreons nisbieħ bl-eċċezzjoni tas-Sinjur tal-Kantoniera bħal madna l-ewwel. Meta tirrikorru għand l-azjendi li jirreklamaw fuq dan il-podcast nħeġġiġkom li semmuna magħhom. L-azjendi li jagħmlu dan il-podcast possibbli huma il-Browns, li MS, Tronics, Seamless, kif ukoll il-Manux, id-Derek Meats, ovvjament, Free Hour, Lavazza Kutriko, Garmin, E-Cabs, Teatru Malta, kif ukoll l-Olympus. Patreon.com/John Malija biex tinaqdu mal-patruni qatt ta' affarijiet differenti li tistgħu tibbenefikaw minnhom fosthom li tkunu hawn magħna fl-istudio u hekk ikun hawn baż kbir kemm qabel kemm fin-nofs kemm wara. Għandna wkoll għal speċa ċertu skaluni hemm ukoll WhatsApp group privat li letteralment kull darba li ntebteb insib xi 120 messaġġ attiv immensament. Imma insomma, komplejna, seguna fuq il-Facebook, l-Instagram u t-TikTok u di ma nafx fejn dejjem ħossni tan-nejk ngħidha. Għax naħseb hija speċa jgħidha kulħadd. Imma billi jgħidha kulħadd ma jfissirx tan-nejk. Get over yourself, John. Mela, x'għandna Steve? All right, bro? Jien all right. Merħba. Għandek xi opening statement. Ole, nħalli fidejk. Għalli fidejk, naħseb għad bizzejiet jena. Mela, ħanibdew minn hawn. Inti ġejt fuq il-radar tiegħi biex naqisu l-ewwel kien hemm blip meta kien ġra dik il-ġrajja ġewwa ħażebbuġ fejn kien hemm dil-gaffa li kienet se tidħol dan il-ġnien pubbliku mhux pubbliku eżatt ma nafx. Tista' terġa' tispjegalna speċa dik il-ġrajja x'kienet?
Bażikament omt fil-ħodu fis-6 7 esquart li propju telefonata għajmitni, kont għadni fis-sodda. U kien ċempilli resident għalli inti taf xinu jiġri għawek u inti po lemma nafx għadni fis-sodda, suppost nkun naf xet jiġri. Għalli diħla gaffa biex twessa triq ħalmula f'żona pjuttost kwita ta' Żebbuġ. U jiena tipo triq ħalmula tipo fej possibbli qed jiġri daw ix-xogħlijiet. U battil għata tipo omt maħsud tlaqt niġri l-barra, ċif mux affajt li tippjana li tagħmel fil-ħodu. U mortu niftakar konsept grupp ta' residenti qed jillattikaw ma' xi ħaddiema u kien hemm xi uffiċjali tal-Infrastructure Malta. Daw biżakament ħassew il-bżonn li triq kwieta li fej fuq naħa għandek DR tipiċi Maltin u naħa l-oħra għandek zona tal-housing u tal-zona tal-housing mad-dawra hemm l-ħana ngħidulhom soft areas jisom ġonna żgħar miftuħin bil-ħamrija. U għal xi raġuni ħassew li d-trejqa kwieta li forsi jgħaddu tużana karozzi fiha f'ġurnata rridu jwessawha xi 3 metri. Però jien dak iż-żmien ma kontx naf eżatt x'inhu jiġri, għax intendi li l-naħat ma komunika xejn magħna uffiċjalment. Mbagħad meta għandu ngħid li tipo l-affarijiet qed jeskalaw il-gaffa dieħla tneħħi l-ħamrija u jien għadni ma fimx eżatt x'inhu jiġri. Ġifieri inti qed hemmhekk on site. Iwa, Dal-punt qed on site u xorta ħadd ma spjegalek. Le, ħadd ma spjegali. Provajt niċċekkja mal-amministrattiv tal-Kunsill fl-uffiċċju wkoll, però ma kienx hemm indikazzjoni ċari ta' x'inhu jiġri min-naħa tagħhom. U jisni dak il-ħin qed tisma' la darba xogħlijiet ħajibqgħu għaddejjin u jiena nħoss li l-affarijiet mhux qed isiru sew, might as well nagħmel tip ta' statement u jsir jaf kulħadd. Allura poġġejt fuq iċ-ċint literalment ħdej il-gaffa biex bl-intenzjoni biħsieb li forsi jieqfu niltaqgħu npoġġu fuq mejda l-Infrastructure Malta l-Kunsill u jekk hemm bżonn anke l-residenti u naraw naqra tipo x'inhu jiġri għal xiex biex jekk hemm xi ġustifikazzjoni jien nista' nifhimha. Qed tifhem? Di xi ħaġa komuni li tiġri li Infrastructure Malta jew kwalunkwe entità tal-gvern tkun qed tagħmel ħwejjeġ ta' din ix-xorta daqshekk invażivi fil-lokal tagħkom u l-Kunsill ma jkunx marraf? Iwa tiġri. Tiġri minn diversi entitajiet ċentrali, però naħseb li iktar li ħadu fama kienu sfortunatament l-Infrastructure Malta. Da bażikament li kien ġara pala toroq qabel kienu taħt il-vimit tal-Kunsilli Lokali. Ġifieri jekk hemm triq fil-lokalità li għandu bżonn wiċċ ġdid. Il-Kunsill kien joħroġ l-ispejjeż li ovvjament kienu jammontaw għal ammont ta' finanzi li ħafna drabi l-Kunsill Lokali m'għandux il-finanzi biex jagħmilhom. Allora kienu spiċċajna backlog enormi fil-pajjiż kollu ta' ħafna toroq b'ħafna ħofor li tkisser karozza u taqaġu fihom. Mbagħad il-gvern kien ħoloq l-Infrastructure Malta bħala entità governattiva ċentrali biex it-toroq toħodhom mill-Kunsilli Lokali biex twettaqhom hi. U l-Infrastructure Malta taħt xi jaqa'? Taqa' taħt il-Ministeru tat-Trasport. Ġifi sawwek all right qed naqblu. Li kien ġara almenu fl-opinjoni tiegħi nħoss li kien hemm vacuum kbir ta' nuqqas ta' komunikazzjoni bej l-entità li tagħmel daw ix-xogħlijiet l-Infrastructure Malta, il-Kunsill Lokali u sintendi mal-residenti. U ovvjament il-residenti dejjem jiġu għand il-Kunsill għall-informazzjoni tipo we are the first front fej bir-raġun jiġu għandna u għana ma nkunux nafu l-affarijiet kif qed jiġu. Ovvjament din hija attitudni li fl-opinjoni tiegħi hija żbaljata ħafna u nixtieq li titranġa però s'issadni ma rajtx dak il-will li daw l-affarijiet jitranġaw. U inti qed tgħid li għandha bżonn titranġa fuq il-livell ta' komunikazzjoni biss li isma' aħna ġejjin fir-raħal tagħkom u ħajtwettaq dan ix-xogħol. Jew taħseb li l-Kunsill ukoll għandu jkun involut fil-proċess deċiżjonali? Qed ta' inti hu, innu nkunu involuti hu, suppost. Għax anke inti isek. Aħna palissa jekk kien naf ħajsir triq il-probabilità ħansiru nafu minn fuq il-Facebook tipo lejliet meta ħajsir it-triq jew dak il-ħin. Fehmti ġifieri dak huwa il-mod kif isiru l-affarijiet li ovvjament huma inaċċettabbli li fis-sena 2021-22 Kunsill Lokali jiġi trattat b'dan il-mod.
Għax inti, speċjalment anka kif semmejt ix-xogħol li kienet isir, qed tajt speċ ta' tipo id-deskrizzjoni tiegħek kienet li din ma kienx impliċtu fit-ton tiegħek kien li din ma kienx idea tajba. Le. Allura. Infatti kien hemm nuqqas ta' trasparenza fuq il-permessi meħtieġa jekk it-triq kien fil-skema ta' toroq bħala wisa kemm tista' titwessa. Ġifieri hemm ħafna mistoqsijiet. U mbagħad ovvjament meta kien hemm resident li nserta joqgħod hemm ħadd li ritratt fuq dak iċ-ċint bil-gaffa twaqqal ħajt tipo spiċċat marret viral fuq l-internet. Issa bera dak kont bla mobile, ġifiera tant ħriġt mid-dar maħsud li qas il-mobile iċċarġjat sew ma kelli. U mbagħad ovvjament viral u qastaf li ġejt viral. Idea m'għandi x'inhu jiġi qed iċemplu lin nies jekk għandi bżonn xi ħaġa kollox sew qas naf x'inhu jiġi. Il-konsegwenza mbagħad tiegħek li poġġejt fuq il-ħajt x'kienet? Fis-sens ix-xogħlijiet waqfu. Li naf żgur kellhom il-ħsieb jieħdu eżempju 3 metri bħala wisa u ħadu nofs l-ammont li kien hemm bżonn bħala tipo damage control u niftakar mbagħad la darba. Damage control ġifieri bħala footprint li jieħdu. Bħala footprint li jieħdu minn open space biex jagħmlu triq jekk idu jwessawha 3 metri, wessawha inqas. Kien hemm xi ġiex siġar li kienu ħajnqalgħu frankawhom u baqgħu hemm. U mbagħad biex tipo jinġabru wara ħarġu bi pjan ta' landscaping taż-żona u tgħid minn mitluf ħadna xi ħaġa. Ġifieri sar master planscape. Le mhux master plan. Sar naqa' landscaping ġifieri kien hemm xi ħamrija li forsi kien hemm spazju biex titħawel xi siġra għal n-nies ma ħanġibulkom is-siġra, ħanawlukom xi fjuri biex insebħu ż-żona. Biex jirrikonċiljaw speċ ta' ir-relazzjoni ta' bejnietkom. Ħafna problemi. Mela, jekk taħseb li kienet id-dea, speċa ġinti di triq li minna jgħaddu tużana karozzi. Net nasumi li triq li tgħaddi binna tużana karozzi ma li bżon titwessa xej speċ ta'. Hekk naħseb. Allura, x'taħseb li kienet jien l-ewwel ħaġa din hija tema rikorrenti li jkun hemm dawn it-toroq fejn isiru xogħlijiet li mix-xeħta tal-affarijiet m'hemmx bżonn li jsiru xogħlijiet. Ġieli naħseb il-prijoritajiet ma jkunux f'posthom, ċoj jkun hemm postijiet li għandhom bżonn iktar attenzjoni jew xogħlijiet ta' tranġar u ċertu xogħlijiet oħrajn jieħdu preferenza għal raġunijiet li jiena ma nkunx qed nifhem. Però dak li jiġri meta m'hemmx komunikazzjoni kif suppost, ġifina nippretendi eżempju qed nagħmlu t-toroq fil-lokalità darba kull xahar 3 niltaqgħu fuq mejda l-kunsilliera kollha, s-sindku ma' uffiċjali rappreżentanti min-naħa tal-Infrastructure Malta f'dal każ imma jista' kien kull entità ieħor. U ngħidu isma' aħna għandna ħsieb li nagħmlu hekk u hekk intkom x'taħsbu hemm xi elementi li għandna bżonn nkun nafu, aħna tnaħsbu għal daw it-time frames ħalli intkom tistgħu tinformaw il-residenti. Mux kollox element ta' sorpriża tqum fil-ħodu sib il-gaffa qudiem id-dar tiegħek. Tifhem ġifieri. U anke execution jista' jkun aħjar. U anke bli jekk hemm toroq li huma aktar urġenti minn oħrajn, l-iktar li ħad tkunu tafu huma intom għax ir-residenti ħeġu għandkom. Minn darba welf ekku. Ġifieri speċjalment kważi riżorsa li mhux qed tintuża. Sew. Ekku, eżatt. Puntajt ukoll l-ewwel għal din l-opaċità li kien hemm fil-permessi kien ħafna ambigwitajiet jekk jekk dan il-permess japplikax għal twessieħ u speċjal bdejt issemmi speċjal kemm naqa' konfużjoni ta' x'setgħu ma setgħux jagħmlu. Again, il-mistoqsija l-istess din hija tema rikorrenti wkoll. Hija ta' tiġri ħafna drabi. Kemm mal-infrastructure u anke ma' entitajiet oħra. Kif għandha tirreżolva speċa din ħaġa għandu jkun hemm x'imkien ċentrali fej anke jiena bħala resident għandi naħseb għandu jkolli li qed nara li x-xogħlijiet li qed jagħmel l-istat bi flusi għax l-aħħar mill-aħħar ta' xi qed iħallasom. Ara s-setup tal-Kunsill naħseb jista' jkun aħjar ukoll. Ġifier għandek ġiex frontiera, għandek il-lat naħa rappreżentattiv fejn għandek is-sindku l-kunsilliera li ġew eletti mill-poplu. Mbagħad int għandek lat amministrattiv, ġifier għandek is-segretarja eżekuttiva, għandek il-front office li qed jilqgħu in-nies fil-kunsill għal il-menti jew servizzi oħrajn. Ġifier għandek dawk il-ġiex Franz. In-naħa tagħna is-setup mhuwiex wieħed
full-time, mhuwiex professjonali. Ġifieri hemm ċertu nuqqasijiet li mbagħad joħorġu f'dawn l-affarijiet, ġifieri kważi toqgħod on the goodwill jew l-interess tal-persuna. Ġifieri jiena fil-każ tiegħi meta ċempili dak il-persuna għalli jinżel ħalmula f'diż-żona u wara naqra x'inhu jiġri, kieku għedlu isma' bro jiena sejjer għax-xogħol dal-għodu. Ma konx immur u ma konx impoġġi fuq il-ħajt, ħadd ma kien jaf x'inhu jiġri. U dit tiġri ħafna drabi, ġifieri jinqalgħu affarijiet li ma jkollokx kontroll fuqhom. Aħna bħala setup, aħna assistentku, ġifieri s-sindku tal-lokalità mhuwiex full time. Ġifieri għandu allowance ta' fil-kastana kważi 900 euro. Għax hija da prorata jiddependi l-lokalità kemm għandha siġġijiet. Ġifieri s-sindku tal-imqabba fejn għandek kunsil ta' 5 siġġijiet jaqla inqas mis-sindku ta' San Pawl il-Baħar li għandhom 13 siġġu. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. U minn fejn niddeċidu is-siġijiet huma By population ratio. By population, Yes. right. ċaħna din jisu ħazzebbuċ raħal tassa kważi 14-15 fruħ ġifi meqjus pjuttost huwa kbir. Mdaqqas, Għanna d-disa siġijiet. U għana l-konsilja għalaw 200 euro fi xar. So, fil-fatt dik għaddi li minn moħħex, inti bdejtajt kieku jkun tajjeb, kieku npoġġu bil-qiegħda ma' rappreżentant tal-infrastructure Malta u nagħmlu daw il-laqat, imma f'moħħi qed ngħid imma inti bilu taqla 200 euro fix-xahar. Tipo meta l-Madonna. You have to go out of your way and something has to give. Vokazzjonali huwa xogħol tiegħek interament. Jekk trid tagħmlu sew inti volontarjat, flok mort tagħmel volontarjat il-każin jew ma' xi grupp tal-iskawt se tagħmlu fil-kunsill. Ma jekk mhux volontarjat x'iktar jista' jinċentivak biex tkun fil-kunsill? Ifhem. Għandek l-element tal-partiti u ġifieri il-partiti qabel l-elezzjoni ħajavviċinawlek kandidati prospettivi li jaf għandhom dak il-potenzjal biex jattiraw l-elettorat lejhom konsekwenza vantaġġ li ovvjament inti dejjem ħażżid il-voti għal dawk il-partiti. Ġifieri inti sekt bil-kunsill kabbal il-pjattaforma tiegħek biex imbagħad tagħmel politika fuq livell nazzjonali mal-partiti. Tista' wkoll dik tiġri ħafna wkoll. Ġi inti palissa għandek l-iktar sindki li jkunu ħarġu sintendi ma' partit, ikunu ittestjaw il-popolarità jew il-relazzjoni tagħhom mal-elettorat ikunu marru sew sintendi għax talaw sindki. Mbagħad il-partit jistaqsihom biex joħorġu wkoll għall-elezzjoni ġenerali. Ġifieri għandek dak il-proċess jisu stepping stone li l-kunsill servi biex tilħaq x'imkien ola. Tifhimni? Jisu tarġa għal-post li jmiss biex ta' l-eskaluna li jmiss. Qed niftehmu. Mela, qed nitħattu fuq mela, problema kbira ta' riżorsi, problema kbira ta' komunikazzjoni ma' l-entitajiet l-oħra ta' gvern ċentrali. Nisma' ħafna speċa uħut jgħidu l ma' l-konsilli bla bajt speċ ta' taqbel l-konsilli bla bajt. Naħseb hemm element ta' verità. Ara int għandek ħafna nies ġenwini ta' ġifi ma niftemux ħażin, ġifieri. Le mhux qed ngħid, ġifieri ma nix jippruvaw inti bniedem ġenwin. Le, u li hemm uħud bħal. Le, hemm oħrajn, ġifieri eżempju int milux kellek is-sindku tal-Gżira l-Konrad, ġifieri m'għandix dubju li jagħmel ix-xogħol tiegħu ġenwinament iħobb il-lokalità tiegħu wara ħares ma jkunx hekk, qed tifhem? Però jkun hemm nuqqasijiet fis-sistema li bosta nies fl-elettorat jitilfu l-fiduċja tagħhom fil-kunsilli. Fatti inti anke bħala turnout ta' votazzjoni tal-kunsilli jkun ħafna inqas minn dak tal-elezzjoni ġenerali. Ġifieri elezzjoni ġenerali qed xi 90% u kunsilli għandek bej 65 u 75%, ġifieri tbaxxi ħafna iktar. X'hemm ħafna nies jgħidulek jiena x'imur nivvota għall-kunsill tipo kunsill xi jagħmel. U dik ġejja minn ammont ta' snin li forsi raw il-kunsill naqas jew il-kunsill ma kellux is-saħħa jew il-poteri ħalli impatt pożittiv fil-ħajja ta' dak li jkun. Bad tiġi l-apatija. U hemm naħseb nuqqas ta'
Nasib bħala konsilju wkoll hemm naqra nuqqas ta' komunikazzjoni ta' x'huma responsabilitajiet tal-Kunsill. Ġifieri jiena ma nafx jekk pereżempju issa qed nitgħallem li t-toroq jaqgħu taħt infrastructure Malta, insomma, li t-toroq kollha jaqgħu apparentament taħt infrastructure Malta, forsi jkun hemm xi toroq li jkunu li. Kollha taħtom. Aħna bħala responsabilità primarja tagħna huwa sissa il-ġbir taż-żibel. Aħna niġbru l-boros li n-nies joħorġu mid-djar tagħhom, għandek il-borza sewda, l-griża u issa l-bajda l-organika, dak huwa l-main role tagħna dak u l-knis. Ġifieri nikinsu t-toroq biex naraw sintendi nippruvaw ikunu jinżammu notfa. Mbagħad bħala funzjonijiet bażiċi oħra għandek is-servizz tal-balki li niġbru bulky items mid-djar, għandek il-bozzots u l-arbli, ħafna minnhom jaqgħu taħtna, però hemm minnhom ukoll jaqgħu għand Lena Malta, ġifieri anke biex issewwi bozza tittoqgħod tkorri għand l-entità ċentrali, għandek il-bankini. Il-manutenzjoni tal-bankini? Fejn hu possibbli, manka ġieli dik naqgħu lura, ma ħsibx il-bankini fil-lokalitajiet fil-maġġoranza tagħhom huma f'stat li tista' tgħid tista' timxi fuqhom. Ġifieri ħafna realtajiet. Stat għax ma tkomx ir-riżorsi qed nasumi. Mhix hekk. Inti aħna kunsill tagħna għandek budget ta' €1 miljun f'sena. ċveja ngħidu għandek 14,000 ruħ, aħdimha kemm għandek budget per person għal sena sħiħa. U int għandek il-ġbir tal-iskart kważi jħodlok xi 400,000 minn dak il-budget. Sewa. Għandek il-pagi amministrattivi tal-ħaddiema li diġà semmejtlek u l-allowances tas-sindku tal-kunsilliera x'jibqalek. Bat għandek maintenance, għandek zeba, they run into thousands bħala spejjeż. ċfinti, you just about, you come out break even biex tagħmel il-basic. Għasab għara titħol għal proġetti komunitari fil-raħal u affarijiet. Dejjem nispiċċaw kważi tal-laba li irridu morru għand entitajiet ċentrali, irridu morru għand il-ministri, irridu morru għand il-ministeri biex ximot nikkonvinċuhom jagħmlu proġetti għal benefiċċju tal-komunità jew proġetti infrastrutturali fil-lokalità. Bat ovvjament għandek il-rapping politiku fil-konsiljiet, tifhem ġifieri f'da kollu hemm l-element partiġjan. Fatt hemmhekk kont semmur, eżatt, għax la darba mbagħad isek tibda tinnegozja l-entitajiet ta' gvern ċentrali, ovvjament hawnhekk qed nitlu mbagħad ferjas naqra iktar komplessi u hemm element ta' hemm ħafna layers. Ħafna layers komplessi. Biex ta' x'tip ta' proġetti tmorru għandhom għand il-gvern ċentrali? Fejn proġett li ħadd sib jien ġifier mexxejtu kemm fil-kunsill ressaqtu fuq il-mejda tal-kunsill waqt il-laqa u ġie approvat. Kien proġett biex nerġgħu nintroduċu s-siġar fit-tiq prinċipali għal ħażebbuċ, ċfil roundabout ħdej l-arkata. Nafx kienx familjari. Hompeċ dik tiġi? Le, mhux hompeċ. Le, intom għalla Pinto minn iġi l-għu? Le, Pinto taħal Ormi, għana Rohan. Derohan. Mill-roundabout ta' barra l-ħal għal-ġol pjazza għanna tiq twila. Sa dik fin-90s kienet għada bis-siġar. Mill-arkata sa dik il-roundabout. Dik kienet bis-siġar, mbagħad kienu tneħħew mħabba l-eru u daw il-problemi. Mbagħad spiċċaw meta kien sar it-triq mill-kunsil dak iż-żmien f'2012 ħadd ma ħaseb biex jerġa' jdaħħal siġar. Allora ħadd l-opportunità biex tipo lajjed fil-kunsill issa naħdmu biex nerġgħu ndaħlu siġar. U kont ħadsib li nagħmlu pjanta bl-idea bil-kunċett u mbagħad morna għand il-Ministeru tal-Ambjent kienu approvaw l-idea by principle u kienu allokawna budget ta' 200,000. Għaddewhom lilna, ħriġna t-tender għamilna l-procurement u wettaqna l-proġett u issa l-istejnieh. F'dak il-każ kellna immorru għand Ministeru u l-Ministeru tawna l-flus ħadmu magħna ħdimna flimkien.
Digressjoni ħafifa ta' bnidem li ma jafimx ħafna f'da xorta ta' affarijiet. Kif tagħmel biex imbagħad tissalvagwardja li s-siġar li ħadħawel mhux se jtuk problemi bl-eru u mhux se jaqlawlek il-bankina u mhux se jaqlawlek fid-djar tan-nies? Aħna ħsibna għal-membrane mad-dawra, għamilna l-planters, ħaffirna l-planters, ovvjament, fit-triq ġol-blat. Id-dawra għamilniħ bil-membrane u isfel ħallejniħ vojt biex sintendi l-eruq flok jinfirxu fil-ġnub jinżlu l-isfel. Għaxien għarrit naħseb li daw is-siġar ħajkunu għawek nispera għal ħafna iktar żmien twil milli jiena ħankun fil-kunsill. Xina ovvjament nipprova dak li nagħmel ikun sostenibbli li jibqa' hemm dejjemi. Allura ħallejthom miftuħin minn taħt bl-intenzjoni li s-siġar jaqbdu bl-eruq minn taħt u jikbru mbagħad wara sentej tisqija jfendu għal rashom. Kieku rrid neħles, kieku ridna neħelsu konna nitfgħu sari fil-ġnub tal-bankini kif jiġu ħafna drabi u mbagħad wara sena tmut is-siġra u asħaq il-flus u l-spejjeż u l-ħin u l-ilma. Mela, laqbadna naqas biex mis-sena naqra fuq l-idea tal-partiġanizmu. Inti li inti indipendenti, spiex għandek probabbli ottikana iktar ċara minn ħaddieħor, ma nafx, imma ħan assumi. Il-partiġanizmu kemm jidħol fil-kunsilli lokali? Ifhem, u jidħol għax int għandek il-kandidati fil-maġġoranza assoluta tagħhom jew ħarġu mal-Partit Nazzjonalista jew ħarġu mal-Partit Laburista. Ġifieri huma la darba jiġu eletti, is-siġġijiet huma tal-partit. Jiġifieri anke jekk ma tridx l-aġenda ħanajdu hekk ħadd tiġi dettata mill-partiti, speċjalment meta is-suġġett ikun wieħed kontroversjali jew hemm xi interessi oltre li jaf ikunu ta' żvantaġġ jew vantaġġ għal xi partit jew ieħor. Ġifieri dak naħseb huwa l-ikbar intħil li jaf ikollok. Tifhem? U inti għalfejn għażilt li tikkandida ruħek bħala indipendenti għax ovvjament inti meta tikkandida ruħek ma' partit, inti mal-ewwel għandek isek dil-pjattaforma minnu spiex ta' jinnaf minn dejjem il-familja tagħhom kienu nazzjonalisti u laburisti jisu diġà jaf dawk aktar jekk inti parti mit-tribu tagħhom. Biex perswas li kieku ħriġt ma' xi partit ikbar it-triq għalik il-modi għalik kienet tkun qabli iktar faċli. Probabbli kienet tkun eħfef. Allura x'inċentivak biex ma tgħaddix minn dik il-modija? Għax inti sa forsi hawnhekk li naqbdu naqra l-biografija politika tiegħek. Għax inti sa qabel il-kunsilli kont tikkandida ruħek mal-SDM. Ekku l-Junior College u anke l-Università. Tradizzjonalment huma nazzjonalisti. Hemm dik it-tendenza perċezzjoni. L-eru hemm. Hija perċezzjoni u hija. Illum saru jiftħu iktar għal kulħadd, però l-eru fl-antik hemm kienu iewa naħseb ħadd ma jista' jixħad dak il-fatt. Fi żmienek hemm kienu? Kienu hemm ma kienu ġabdew jibirdu naqra, però kien hemm min jażel fuq bażi tal-partit jew ieħor. Speċjalment hekk fi żmien l-elezzjoni kont tara nies li tipo tgħid daw x'interesshom mill-elezzjoni tal-Junior College u mbagħad tinduna li daw jappoġġjaw partit jew ieħor. Jiena kont ninvolvi ruħi ma l-SDM, ma nafx, rajtom iktar deni li jmexxu l-kunsil f'dak iż-żmien tal-Junior College, kelli iktar ħbieb anke ma l-SDM u jisni ġbiddi kena. X'kien jagħmluhom iktar deni? Kont narhom iktar seri u ma nafx, forsi ħarsu iktar fit-tul biex il-rappreżentanza fil-kunsil jitwettaq bħala proġetti u manifestu affarijiet. Mela, jaf kont żbaljat kienet dinamika l-ħaġa li nkollu tinbidel ġifieri. Dak iż-żmien inti hekk rajta? Dak iż-żmien u kienet sistema partiġjana fiha nnifisha ġifieri insa il-partiti fuq skema nazzjonali. Inti l-fatt li tħall Junior College ta' 17-18, ġifieri għadek kemm spiċċajt sekondarja u dieħel ġo kulleġġ ta' 2500 student. U awtomatikament diġà jisek tittamel għażla li inti jekk tidħol fil-kunsill jew ma' ċelesti jew ma' l-orange. Jiġifieri qabel ma bdejt, qabel ma beda jaħseb moħħok, diġà jisek tittamel għażla ta' duopoly. That was the only option li inti toħroġ għal KSJC, għal Kunsill ta' Junior College Independenti kienet xi ħaġa
għasbis kienet taddili mill-kantonieri ta' moħħi. Kien hemm ġiri għamela din. Naħseb l-Università kien hemm tentattiv. Kienet Pereġin u kien prova jagħmilha di u kellu jekk qed tara dan. Jaf kien hemm xi ħaġa Junior College. L-Università kien hemm wieħed Martinelli żgur. U jidher li Martinelli niftakru l-ċanki. Pereġin kien prova joħroġ x'ismu kull. Ma kienx marħażin. Xanki ja. Per Junior College konna ġabdejna nittrawmu f'dik il-kultura li tittieħu naħa, jisa logħba futbol, fatti aħna konna fissati. Dill-elezzjoni kienet il-focus point tal-esperjenza kollha li tkun Junior College. X'faħ konna kunu lestin tilfu l-lectures, noħorġu l-flus, wara l-ħin tal-kulleġġ konna niltaqgħu biex nfasslu l-kampanja, nfasslu l-kandidati, nfasslu l-ħidma li. X'kienet it-tik imma dil-ħaġa? Għalfej kont daqshekk akkanit fuqha? Ejna, indejjem kont inħobb nuri interess f'current issues u ninvolvi ruħi biex nipprova fejja affarijiet forsi mhux sejrin sew jistgħu jsiru aħjar, tipo I try to fix things. U jien kont nara f'dak il-każ il-Kunsill tal-Junior College mezz kif jien nista' nirranġa l-affarijiet fil-kulleġġ. Sa minn meta l-EMS ġiet stabbilita, lan kien wieħed li l-enerġija fid-dar tiegħek tiġi ġestita bl-akbar effiċjenza possibbli permezz ta' pannelli solari, solar water heaters u firxa ta' prodotti oħrajn li jistgħu jifrankawlek sal-1,200 euro fis-sena. EMS, energy from out of this world. So, ġifieri intu wasalt fil-kulleġġ, rajt ċertu ħwejġ li xtaqt biddilhom, jew xtaqt immejjorhom. Jew nwessaq l-idejat tiegħi f'dak il-każ mal-SDM biex l-idejat tiegħi jsiru l-idejat tal-SDM u mbagħad l-idejat tal-SDM saru jekk niġu eletti l-idejat tal-Kunsill, qed tifhem. Però aħna fis-sena tiegħi meta kont rixt kandidati jien niftakar il-Pals kienu rebħu 5 snin infila, ġifieri jiena kont jisu fuq il-losing ticket. Pala SDM ma konniex il-Pals kienu iktar cool, għalmenu dak kien il-factor dak iż-żmien. Però it-tables kienu ġew eżatt indaqs jien kont lajt bit-3 voti niftakar. U il-Kunsill kien imħallat. Tlajt bit-3 voti iktar mill-kandidat min-naħa tal-Pals. Għax huma kienu joħorġu bil-karigi. Il-kandidati kienu joħorġu bil-karigi. Ġvint għandek kandidat tal-SDM u kandidat tal-Pals li t-nejjet jikkontestaw il-kariga ta' president, għandek żewġ kandidati qed jikkontestaw il-kariga ta' segretarju fil-każ tiegħi, u mbagħad għandek cashier, PRO, events, education officer u kien hemm xi ħaġa qed ninsa. Xi dik kienet l-idea. U kont lajt f'kunsill imħallat, ġifieri kien hemm 3 tal-Pals u aħna kellna l-maġġoranza, imma president tal-Pals kienet. U niftakar konna naħlu ħafna ħin fil-pika. Ġifieri iktar. Waqt il-laqat. Iwa, waqt il-laqat u l-intħil mill-membri l-kbar tal-ġiex għaqdit tal-SDM u tal-Pals. Jisu għed qed jipprova jak fil-fotti liħor. Jien ovvjament dak iż-żmien ma konx nara ħajk, konna ħajsa logħba futbol. Imma looking back, nejtar kemm ħlejna ħin niġġieldu ma' xulxin. Ġifieri inti kont tkun parteċipi f'din il-pika? Bla ma trid tispiċċa. Għax dik kienet is-sistema. Sa kont nipprova naħdem ta' u nagħmel affarijiet tiegħi, imma ġieli kellek nies fil-kunsill tiegħek stess jippruvaw jfottuk. Jfottuk bliema mod. Sabotaġġi hekk ġifieri. Xogħol ma jsirx hu. Ħalli l-maġġoranza fil-kunsill tidher li mhix qed tagħmel xogħol tipo xi żball għamiltu fdajtu l-SDM fil-kunsill erġgħu votaw Pals li jmiss, jew vice versa. Fimt? Mbagħad meta tlajna l-università l-affarijiet għal ħares lem maturaw naqra. Per xorta kien hemm dak l-element ta' il-Junior College kemm kienu jilħu livelli intensi dar-rivalità. Jekk ma tkunx Junior College ma tistax tifhimha. Għaw min kien Junior College. Fi żmien l-elezzjoni le. Kellek studenti ma jitkellmux l-studenti oħra. Anka jiġġieldu, jgħajru l-xulxin. Fit-toroq. Meta jitħabba l-riżultati iva. Dak li nisek l-ħajja tiddependi fuq min jieħu dal-kunsill. Sa fil-verità dal-kunsill f'kuntest wiesa l-barra mill-kulleġġ huwa mhuwiex relevanti fis-sens xogħol tiegħu jiffoka fuq il-kulleġġ. Allora x'taħseb li meta tħares lek, x'taħseb li meta tagħmel l-isqarja li kif għamilt li il-kunsill li mill-kulleġġ m'għandux ġifieri m'għandux xi impatt
ħafnusa. X'taħseb li jimmotiva din ir-rivalità, din it-tendenza li jkun hemm din Goes l-istmerrija back years. And it passes on from one- back to Naħseb minn 90s. partisan bdew. roots, ġifieri qed tgħid inti. Probably u kolli. Però inti qed tgħid li inti ma kontx partiġan, ġifieri inti Le, junior college kont parti minn dik is-sistema. it goes back roots mhux qed tgħid PNPL, qed tgħid SDM u Pals. Iju SDM u Pals. SDM u Pals. Imma inti ma tkunx ilek daqshekk fl-SDM, fis-sens int kont ilek fl-SDM sena. U xorta kont tħoss din Għax li saret parti mill-identità daw tiegħek. kienu l-options li kienu prezentati, ġvint kellek tażel naħa, memx naħa tan-nofs. And we accepted it, fem, jina napprezza l-esperienzi u l-ħbiberi u għamilna affarijiet ta' ġit, ġifiri, u ħdimna fuq affarijiet li għamilna sew li ħdimna fuqhom. U naħseb jgħat il-persona li jien illum bis-saħħa tal-esperjenza li ksibt fil-Kunsill temmek u tal-Università. Fil-SDM tawni ċans nesprim it-talenti tiegħi ħanajtek kif ta' ċans il-nies oħra. Ħarġu ħafna nies minn daw laqdiet u oħrajn. Però meta mbagħad jisni tlaqt mill-Università u jisni ħriġt fid-dinja tem barra, tipo kontajjejt minn dal-ambjent. X'kienet ir-riflessjoni tiegħek? Fl-imsens. Fis-sens li mela, speċa issa għamilt isu auditat fl-aħħar mill-aħħar imma xorta ħadd ħafna benefiċċju minna, xorta hemm affarijiet li L-esperjenza jogħġbuni, li ħadd għamilt- mill-Kunsill għadni napplika ħasallunu. U l-kuntatti li tagħmel, u l-iżballi li tagħmel u titgħallem minnhom, Allora, l-esperjenza. l-assessment kien li jisma' jien il-politika toġobni għax nistanat wa idejat li għandi, imma l-partiġanizmu ma jġobnix, allura ħan id-divorzja rieħu mill-partiġanizmu imma jrid inkompli nagħmel politika. Meta ġejt għal-Kunsill, jiena mort nitfa' l-kandidatura tiegħi għal-Kunsill nofsija qabel ma għalqet il-time frame biex titfaħħa, ġifi il-tfajta eżatt 4 ġimgħat qabel. Ġifi bqajt naħsibha sal-aħħar Għalfej. għax ma konx ċert jekk ħanamel ma konx ċert jekk għandix noħroġ, jekk għandix nagħmel dil-ġennata. U bqajt bid-dilemma jekk għandix nagħmilha ma' partit jew waħdi. U mbagħad reflecting on all this that we're talking about, qed isma' jien jekk irid noħroġ għall-lokalità tiegħi, l-aqwa mod kif nista' inwassal l-idejat li nemmen fihom u nagħmel il-bidliet li nixtieq f'ħażebbux. U għalin immur fuq in-nies u nippreżenta li l-nifsi bħala Steve Zamit Lupi. U qed nippreferi nieħu triq it-tqila biex nitla' fil-Kunsill u ma nitlax milli nisieb ma' partit nieħu triq leħfef u mbagħad wara tinħela f'dal ħafna piki u partiġanizmu li ġa esperjenzajt fuq livell iktar makro li naf li jista' jxekkel. Ma rridx tagħmel kompromess mill-bidu Le, speċa ma xtaqx. U jien qed jekk ma nitlax, nibqa' kif qiegħed u għandix nagħmel, ġifi ma nitlef xejn ta' barra minn hawn. Però in-nies apprezzaw dak il-fatt li għażilt nagħmel dak il-pass b'dak il-mod, ġifi kien hemm ħafna żgħażagħ li ħarġu għall-kunsilli u jieħdu l-pass li jissibħu ma' partit mal-ewwel. Jien qed dik ma rridix għalija. U għalfej taħseb li f'dawk nista' ħażebbuġ, għalfej dawk il-vot. Kif mort fl-elezzjoni fil-kuntest tal-bqija tal-kandidati jibdew minn hemm? Mort pjuttost tajjeb naħseb. Kont tlajt mal-ewwel count, ċfaħna f'ħażebbuġ il-kwota hi l-ammont ta' voti tal-ewwel preferenza li għandek bżonn biex titla' awtomatikament elett fil-Kunsill. U l-kwota tagħna kienet xi 770 u jinġib 947. Ġifina tlajt mal-ewwel. Kellek is-sindku tela mal-ewwel, il-viċi u mbagħad jiena. U kandidati kien hemm xi 13 jidhirli. Ġifin mbagħad spiċċaw kien hemm kandidati li ma laħqux il-kwota tal-żewġ partiti rispettivi kbar telgħu bil-voti tiegħi wkoll. Ġifieri ħanqabad. Ġifieri l-Kunsill tista' tagħti għandek tista' tivvota bil-1 u bit-2. Eżatti.
Int Ġifieri għandek min wiret il-voti. Eżatt, int għandek il-fakultà li tivvota għal iktar minn partit wieħed jew kandidat, tista' tivvota għal kandidat wieħed biss. Ġifieri tista' tagħmel li trid. Sawa, fimtek. Huwa l-istess bħal-elezzjoni nazzjonali. Eżatti, però ħafna għandhom l-impressjoni żbaljata li tivvota bil-fors block vote. Ġifieri tagħti wan il-kandidat preferut tiegħek tal-partit li se tappoġġja, mbagħad tibqa' nieżel in-numri u tibqa' f'dik il-kaxxa. Il-mument li toħroġ minn dik il-kaxxa għax tivvota tal-partit ieħor, ħlejt il-vot jew ma jgħodx il-vot. Darba kelli ħabib tiegħi kien fi żmien l-elezzjoni, kien ċempli li isma' għaliex il-mami għadha kif qalt li ċemplula mill-partit u għalula l-importanti li tkun kollha il-partit partikolari. Fem il-partiti mhux ħajjgħidu lek li tista' tivvota għal kandidati tal-partit li ħorġi xi tipo b'mod naturali partiġan li ġiet tiddrawa li inti tivvota blok. U biex inti dejjem ittella l kulħadd, ġifieri għax huma meta jiġu fil-wirt, dik hija l-iktar biċċa komplikata tal-proċess elettorali mħabba s-siġġijiet. Allora dejjem jgħidulek biex tibqa' fil-kaxxa tal-partit tiegħek. Sawa. Sa jinkelli nis li votaw lili, mbagħad komplew fuq partit, jew komplew fuq liħor, jew votaw li tnejn li huma, min ivvota lili u ħareġ il-barra, min ivvota l-partiti mbagħad ta' tu jew it-tri lili, eżempju. Ġifieri jgħidu smajna ħan nivvota l-partit xorta, ma naf li nixtieq intik xi ħaġa u fimti kellek awsalla differenti ta' options. Il-kampanja kif fis-sens mela, għalfej taħseb li kellek dan is-suċċess, kellek kampanja tajba. Ifhem jiena kelli diġà l-eruq fil-raħal, fil-familja tiegħi minn ħadhom Żebbuġin, it-siju tiegħi kien ukoll sindku ħaż-Żebbuġ, kien l-ewwel sindku, kien indipendenti wkoll. It-siju tiegħek huwa Godfrey Farrugia. Li kien MP kien mal-Labor u mbagħad eleb mal-PD. Way back in the 90s kien ħareġ pala kandidat indipendenti u kien tela sindku u mbagħad kien reġa' elett sindku fit-tieni term. U wkoll kien sindku indipendenti. Din nixtieq naqbdu għana qradi tal-indipendenza tal-kandidati. Ma le, ħanħu għat nitkelmu għawara spiex da. Għaxem storja fija li ma konx nafa. Meta kont zaħi kont abbati, ġifi kont il-knisja kont wiċ familjari, konna mmorru l-mużew, ġifi għamilt ħbibem. Mal-kazini għandi relazzjoni tajba, għax fil-festa nqot nieħdilhom il-ritratti u l-videos. Ġifi kelli l-eruq kienu fil-qalba tal-raħal tal-komunità. Ġifi, meta jiena tfajt il-kandidatura tiegħi, I was no new face. Ġifi, people could relate to me. Tifhem? Mbagħad il-fatt li kont kandidat indipendenti, dik tatni l-opportunità nilħaq iktar nies. Meta inti toħroġ kandidat ma' partit, awtomatikament nies li jappoġġjaw il-partit liħor, sfortunatament jagħmlu lek switch daqs li kieku ma teżistix. Allora l-fatt li ħriġt neutrali fin-nofs tatni iktar ċans nilħaq kemm in-nies li huma kkaniti fiż-żewġ partiti u kemm il-ħafna nies li ma jħossuhomx li huma ma' partit jew ieħor ma jħossux il-bżonn li jivvotaw għall-Konsill għax ħafna drabi l-influenza dejjem partiġjana u rnexxieli nilħaq lilhom ukoll. Jiġwin kelli dak il-vantaġġ naħseb fuq min joħroġ tradizzjonalment ma' partit. U dik ovvjament użajta kemm jista' jkun biex xorta għamil strateġija tiegħi. Kellek vantaġġi xorta li forsi jekk ma tagħhomlokx il-partit. Però dak iż-żmien it was unknown waters fis-sens qatt ma kont nobsor li nista' nitla' fuq l-ewwel count, jiġifieri kienet xi ħaġa, il-counting hall kienet overwhelming li tibda tara dawk il-voti kollha jinqelbu bl-ewwel preferenza lejk, tipo anka l-aġenti tal-partiti dak ikollhom it-teli, kunet jieħdu t-telis biex jieħdu s-samples. U dak ikollhom il-kolonna tal-PN, il-kolonna tal-Labor,
memx kolonna tal-indipendenti. Allora l-voti tiegħi kienu qed jitfawhom fil-ġemp u kien hemm kaxxi meta bdew jitilgħu iktar tiegħi milli tagħhom ma jafux fejn ħajabdu jitfawhom. Ġifi kienet xi ħaġa ta' sorpriża għal kulħadd. Is-seamless qed jaħdmu lid-dar. Daqshekk napprezzah xogħolhom. L-għażla tal-ħami hija wiesa, il-kwalità hija għolja u r-reqqa li bija jinħadem ix-xogħol impressjonani. Meta qrabu ħbieb jeħtieġu xogħol ta' dan it-tip, jien nibgħatu man Seamless. Li tagħmel eżileranti ħafna u l-affarijiet. Iktar ma mhux mistennija l-affari iktar naħseb. Kienet eċitanti? Le, kienet eċitanti. ċfi kampanja ħadd gost nagħmilha. Id-deskrivina il-kampanja tal-Kunsilli kif taħdem isa hekk il-kampanja ġenerali aw l-elezzjoni ġenerali imma fuq livell lokali. Pratikament pero inti li jiġri meta tkun ma' partit ħafna drabi il-partit jiddetta jew għandu iktar sejf fil-mod kif issir kampanja. Fil-każ Tapers li kont indipendenti, eżempju għamilt manifesti. Ħadd ma jindaħal li x'nikteb jew ma niktibx. Allora għamilt survey, kont lajtu fil-grupp tal-residenti, kelli xi 600 response, which is quite a good sample. Għallu li isma' ħana daw l-affarijiet jinkwetawna, daw l-affarijiet li rridu. Fuq kienu nkwetati? Fem l-affarijiet naħseb li huma problemi kullimkien, ġifieri indafa, bankini, ambjent aħjar, kunsill iktar effettiv, ġifieri ħadd ma talabni affarijiet straordinari. Per jkun hemm min joħroġlok xi idea jew xi ħaġa li forsi m'intix aware tagħha u ma jkunu ġibdulek l-attenzjoni. Ġifieri provajt ninvolvi n-nies fil-kampanja tiegħi. U mbagħad kont loqgħet il-manifest tiegħi, ippubblikajtu, għandna grupp tal-residenti li huwa attiv ħafna li għandu prattikament kull min għandu Facebook fil-reħalijiet f'dal-grupp. Ġifieri awtomatikament malli nitfa' xi ħaġa fih ħajsir jaf kulħadd. U kont għamilt flyer wieħed li għamil ġimgħa u nofs nippusta ħjiena f'kull letterbox f'ħażebbuġ biex nilħaq in-nies li m'għandhomx aċċess għal computer. Ġvidok ma tixtarmihom fil-ġemp għax hemm nies li ma kellekx tim li tik daqatil bija di? Kelli xi żewġ tiħbieb imma fil-maġġoranza tax-xogħol għamiltu jien. U house visits kont tagħmel? Ma għamilt xejn. Xej, kemm ommi ħaditni għan xi ħbieb antiki tagħha, pero house visits li mmur ħabbat bibin ta' nies li ma nafx qed random ma għamiltix. Wan ma kellix ċans għax f'erba' ġimgħat ma naħsibx li huwa possibbli tqgħod tagħmel house visits. U kont iddeċidejt li mhix l-approach ta' politika li xtaqt nieħu. Għalfej, x'ma jogħġbok xi għalik? Fis-sens jiena I already make myself available, ġifi min irid xi ħaġa, jgħaddi li xi email. Jiti komunika miegħi jista' jibgħat li Facebook, jista' jibgħat li email, jew jista' jiġi jaf fejn għandu jsibni fil-pjazza jew id-dar. U jien nqassam il-flyers. Ta' sikwit tkun il-pjazza? Jiena noqgħod kantuniera l-bogħod mill-pjazza, jiġifieri anke bla ma jrid niffrekwenta l-pjazza ħafna. L-ambjent soċjali tal-pjazza toġobna ħafna. Ġifieri fil-pjazza tinqeda prattikament l-iktar servizzi bażiċi li għandek bżonn biex tgħix ta' kuljum issibhom fil-pjazza. Allura dejjem infittex il-pjazza l-bżonnijiet ta' kuljum. U tiltaqa' man-nies mhux kull lokalità għandha illum dik it-tip ta' relazzjoni. Tagħna baqgħet organika ħafna. Allura speċjalisti ma kienu id-nis kienu jwaqfuk u jgħidu l-ek isma ħireċ għal-kunsil. U jistaqsuk ma' min ħireċ u ngħidulhom l-indipendenti. Kun hemm min jgħidlek bl-eċitament tipo għamilt sew, għamilt laqwa ħaġa, ibqa' hekk, ibqa' rsisti għal raħal, ħażebbuġ l-ewwel. Ikun hemm min juħadha by surprise tipo x'mart tagħmel hemm miġnum minn għalik li ħatitla. Żebbuġ, inti votajtlu? It-tu tajtu, isti. Ma xorta ħaseb fija. Ħaseb fik, ma mux. Dak tijaw ma joċ ma l-ewel count, le? Le. Kien tella minn għajrik, bikum minn għajrik xorta. Lejn dejjem il-nis qatt ma kont nagħmilhom pressure biex jivvotaw li. Tipo jien dejjem ħallejthom f'libertà jivvotaw kif iħossu. Min irid isibek ħajsibek fis-sens. Fil-lista l-volja żammitijiet l-aħħar. Xem di ta' donki votu, s-sjanti. Indipendenti dejjem l-aħħar, ġifieri. Xorta jgħid l-aħħar.
L-ewwel Però partit jsibuk. ikun l-ewwel partit ikun il-partit li ikun qiegħed speċa L-alfabet. Le, l-ewwel partit ikun dak il-partit li qed imexxi mbagħad it-tieni l-oppożizzjoni mbagħad Le, it-tielet le, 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 indipendenti. alfabetically. ċfru għandek il-Partit Nazzjonalista, Emmennel, eżatt, mbagħad partit jekk hemm alternativa b'alternativa fuqhom, mbagħad għandek għal dawk qatt ma Nazzjonalista, ħadem id-Donkey Photos, u mbagħad Labour, u mbagħad li jifdal taħt fil-Kastija Indipendenti jisfel rock bottom. Sewa. Sewa. Mela, isma, l-ewwel semmejna li Tijuk u jiġi dak għaw għazri. Tijuk kien l-ewwel sindku ta' ħażabuċu kien ukoll sindku indipendenti. Però ma kienx l-uniku sindku indipendenti ta' Malta dak iż-żmien għax kien hemm speċa disgwid bejn żewġ partiti li inqas ma kontx familjari miegħu xejn. Qassim ma kont naf, mbagħad sirt naf wara. Dak bażikament fin-90s kien hawn dan id-debate fuq il-kunsilli lokali, ċe fin-90s il-kunsilli kif nafuhom illum twildu. U kien hemm mistoqsija, kien hemm nuqqas taqbil bej iġġiex partiti l-kbar, x'sejd dirett għandhom ikollhom il-partiti fil-kunsilli li għadhom se jitwildu. U dak iż-żmien kellek l-Edifen Akadami u l-Partit Nazzjonalista riedu li il-Partit Nazzjonalista, ċoħe il-partiti jikkontestaw pala partiti, pala kandidati ta' partiti fil-kunsilli, u fuq naħa l-oħra kellek l-Alfred Sant u l-Partit Laburista ma ridux li l-partiti kollhom se dirett fil-kunsilli. U kien hemm dibattitu sieħ ta' minnu favur u minnu kontra. U il-riserva ta' Alfred Sant, u naħseb kellu raġun għax pratika għamilt dak li kienet jgħid u emmen li il-kunsilli għandhom ikollhom rappreżentanza indipendenti biex dil-pika partiġjana, dal-intħil partiġjan ma jidħolx ukoll fil-lokalitajiet tagħna. Ċfi u emmen l-idea kienet dak iż-żmien fin-1993-1994 li l-kunsilli ikunu miċ-ċittadini għal ċittadini. Simple as that. Biex għanasib kien fem, Alfred Sant bħala bnidem li huwa ħassib li għalija huwa biex ta' enimma dak ir-raġel. Għax da ovvjament fem minħabba li hu jaħseb ħafna. Fatt il-kunsilli rrid isejjaħhom Citizen Council. Kunsill ta' ċittadini. U fl-ewwel elezzjoni tal-kunsilli il-Labor baqgħu jinsistu li ma jinvolvux ruħhom mod dirett, il-pjan ħarġu l-kandidati tagħhom u kellek ħafna nies ta' firma laburista ħarġu indipendenti, però kellek ukoll nies li ħarġu indipendenti għax ħarġu indipendenti. U l-ewwel kunsilli kienu hekk, ġifi kellek esponenti, kellek membri tal-Partit Nazzjonalista u kellek indipendenti biss. ċi kien hemm ħafna nies ivvotaw għal kandidati indipendenti. F'dak id-dibattitu inti min taħseb li kellu raġun. Alfred Sant. Jinasib kien għax 30 sena wara għamilt eżattament dik il-ħaġa. Dak li qalu. Li kien ġar mbagħad fit-tieni leġislatura ta' kunsilli il-Labor naħseb waqgħu għal pressjoni partiġjana spiċċaw ħarġu bħala kandidati on the party ticket. Mbagħad pratikament l-idea ta' rappreżentanza indipendenti sfaxxit totalment ħlif każijiet żgħar li kien hemm, CUT kien wieħed minnhom. Ġifieri CUT xorta baqa' indipendenti. U kien tela. U kien tela, ġifieri inti kellek l-ewwel elezzjoni li jidher li kienu 44% li kienu indipendenti u hekk, u x'hekk li telgħu. Jew xi 55% naħseb ma Indipendenti. Ma niftakarx blament. Imma kellek ammont sostanzjali kważi maġġoranza jekk mhux li kienu indipendenti. Inti qrib tiegħek? Hu ommi jiġi. Naf inti Le, niltaqgħu ifhem u joqgħod ħażebuċ ukoll, jiġifieri naraħ. Taraħ ta' spiss. Ejja, nżomm kontatti miegħu. X'tipu? Fim sens. X'tipu? Ifhem. Ħabbrik ħafna. Però kwiet umli jħobb jimetti deħ. X'immu motivaħ għal-politika għazziju? Ma nafx issa kollok tistaqsi li ġibu fuq il-podata. Ġibu ukoll. Mela,
Mbagħad l-idea kienet prattikament sfaxxiet. U jien daw la feġġaw qabel ma twelit jiena jien twelit fin-95. Sa 2019 meta ħriġt jiena għall-Kunsill din l-idea kif qed ngħidu li toħroġ indipendenti kważi kienet meqjusa bħala xi ħaġa tabu li tagħmilha jew xi reject jew xi outcast tas-soċjetà minnu diċenti ħajoħroġlok ma' partit, ma' avukat, tabib, perit, ħajoħroġulek ma' partit, tifhem? U b'xi mod jisni irnexxieli din l-idea terġa' tirxox ta' ma nafx. Mill-feedback li kont ħadd dak iż-żmien min nies u anke kien hemm min qabad l-istorja mill-medja, dak kien li su l-enerġija li kont qed nirċievi lura. Sedinaw. It-tieni verżjoni tal-App Free Hour tgħinha eluf ta' studenti f'kull istituzzjoni edukattiva ta' Malta jqablu t-timetables ta' xulxin fil-waqt li tħabbrilhom meta jkun daħlilhom l-istipendju u torjenthom fl-Università permezz tal-Campus Guide Videos. Mela niżlu l-app tal-Free Hour u segwhom fuq l-Instagram tagħhom freehour_Malta. Għajr dak il-proġett ta' s-siġaraw ta' ta' triq prinċipali li kissirt kull Grand Master li jeżista biex kemm wasal tal-deroin. Hemm xi proġetti oħrajn li f'daw is-sentejn għamilt u biex jagħmlu dal-impenn kollu għal vera ftit flus worth it? Hemm ta' qabel aħna bħala kunsilliera int għandek hemm xi 10 dekasteri. Ġifi bil-liġi hemm daw id-dekasteri, għandek dekasteru tal-ambjent, tal-indafa, tal-edukazzjoni, teknoloġija, sport, eccetera. X'è differenza bejn dekasteru u ministeru? Naħseb dekasteru jisek l-livell ta' kunsill. Ma nafx ta' minix ċert. Isom ministeri. Isom ministeri fuq livell ta' gvern lokali. Sejn fil-kasteri jina kont ikkarigat, s-sindku kien wera fiduċa fija li kolli l-kariga id-dekasteru ta' ambjent u ta' ndafa. ċfin dafa dejjem on the go tiġbor iż-żibel kurnu ta' ħaddieħor tnaddaf fil-raħal. Prattikament u ħafna mill-ħin tiegħi ħafna mill-ilmenti jkunu fuq indafa. Però jien nemmen ħafna f'ambjent li konna kwalità ta' ħajja aħjar, li t-tfal ikollhom spazji miftuħa fejn jilagħbu. Allora nipprova in between naqbad ġi affarijiet fix-xahar u nipprova dawk l-affarijiet nagħmilhom realtà. Ġiex inizjattivi li kont bdejt naħdem fuqhom u issa saru idejat tal-Kunsill ġifi mhumiex tiegħi biss. U għali fil-public holidays il-qalba tal-baħar il-pjazza qed nagħmluha pedonali għal ftit sigħat u qed niftħu il-pjazza għat-tfal. ċfin jimmanejċ li qed nagħlqu l-pjazza. Meta jkun hemm il-karozzi għaddejn hija magħluqa għax għajra l-karozzi dejjem titqgħod attent kif taqsam ma xi tajrek xi ħadd hemm element ta' periklu. Allora meta inti neħħejt il-karozzi minn dak l-ispazju ftaħtu għan-nies. U niftħuh għat-tfal nagħmlu logħob għat-tfal u għall-familji. Qabel il-Covid konna nagħmlu ikliet ġvien kont naqqat 3 każini u fl-istess ħin kulħadd fil-rokna tiegħu qed jagħmel ikla u waqt li qed jieklu n-nies qed jilagħbu tfal. Ġvien dak il-community spirit. U hemmhekk jew impjegati ma' xulxin il-każini. Huma xi naqra. U jikkooperaw mbagħad hemmhekk? Hija ta' jikkooperaw. Jekk inti titratta kulħadd l-istess, issib kooperazzjoni kif għandu jkun. Ġifieri fil-festi pubbliċi ġoħa żebbuġ xi darba ninżel. Ikun hemm tagħlqu tiftħu il-pjazza għat-tfal u għan-nies u jkun hemm l-ikliet barra u fuq il-bankin u hekk xi ġifieri. Fis-sajf konna nagħmlu l-ikliet, ma' eżempju palissa qed nifokaw iktar fuq il-logħob. Ġifieri l-aħħar festa pubblika kienet San Pawl fl-10 ta' frar, fil-għodu kien hemm il-logħob għat-tfal u niżlu tfal jilagħbu. Sa l-appuntament li jmiss huwa fin-19 ta' Marzu, San Giuseppe, festa pubblika u l-istess. Niftħu għat-tfal. Inizjattiva oħra li qed naħdmu fuq u semma xi ħaġa Fabio fl-aħħar podata qed nagħlaq karriġjata tal-bypass għat-traffiku u qed niftaħa għaċ-ċiklisti biex jiġu nies minn Malta u Għawdex ukoll, ġew li Għawċin ukoll.
jizvogaw f'dan l-ispazju jagħmlu training bir-rota u mbagħad wara 8:30 niftaħu kollha t-tfal biex it-tfal idderrihom ittihom l-opportunità li llum imċaħdin minna mħabba il-volum kbir ta' karozzi li joħorġu bir-rota bla periklu. L-imkarreġġata tiftaħ? Il-bypass ta' triq l-imdina, ċfi mill-roundabout ta' St. Dorothy sa' roundabout ta' taħt is-Saqqajja. U dik qed nippruvaw nagħmluha every first Sunday of the month sakemm nafżaw mod ieħor. Every first Sunday? Of the month. Every first Sunday of the month. U vabi għalli kolkom konkurrenza pjuttost imdaqsa. Kellna mijiet ta' nies. Tal-ġenmen, proset. Li xtaqt insaqsi huwa bħala bnidem li għandek daw l-idejat kollha spiex tal qed titkellem spiex dwar in-nuqqas ta' komunikazzjoni bejn il-Gvern ċentrali u l-Kunsill, il-Kunsill għandu bżonn aktar risorsi biex ma jkunx tallab, għandek daw l-idejat ġenwament tajbin li jistgħu jsettqu ħafna iktar spiritu ta' komunità. Qed tagħmel qed taħdmu bħala kunsill jew falenija ma' kunsilli oħrajn forsi wkoll fuq pjan naqra aktar fit-tul ta' forsi kif tikkooperaw bejnietkom biex toħolqu lobby group biex titfaw pressjoni fuq il-Gvern ċentrali. Kieku tal-ġen. Ma mhijiex ħaġa li tikkonsidra tagħmel? Nikkonsidra u nixtieq nagħmel aktar, speċjalment mal-kunsilli li jmissu magħna. Li nħoloq xi tip ta' charter, ma Anke idejat jiġu replikati, ġifi eżempju di tal-pjazza pedonali, kelli s-sindki minn kunsilli oħra li wara ċemplu li għallu jisma bro, tipo, kif qed tagħmilha, kif qed jirnexxielek, hemm xi ħaġa li għandi nkun naf, jew min qed nitkellem ma' xatt biex jituna xi fondi. Bħala idea indipendenti hija idea vera. And they find you approachable, għax m'hemmx dik il-barrier. Who finds you approachable? Partiġjana, anka l-kunsilli l-oħra. Kunsilli Għax mhux qed l-oħrajn. jgħidu jien qed nitkellem. Imma iktar minn hekk. Mela, ħana prova nsaqsi mistoqsija aħjar biex nasal mbagħad nerġa' nasal lill-biċċa. X'hemm bżonn li jaqa' taħt ir-responsabilità tal-kunsilli bħalissa mhux qed jaqa'. Sabiex il-kunsilli se jkun jista' jiġġestiha b'mod ġesti daw ir-responsabiltajiet b'mod li ċ-ċittadin tal-lokal igawdi iktar. Ovvjament daw jkollhom jiġu abbinati ma' aktar riżorsi u aktar finanzi, eċetera. Naħseb il-finanzi l-iktar biċċa lekin, għax hemm ħafna affarijiet li tista' tagħmel, anke l-affarijiet li qed nitkellmu fuqhom huma affarijiet pjuttost basic imma wkoll jirrekedu ċertu ammont ta' finanzi li trid talloka xi tip ta' budget għalihom. Ovvjament jekk għandek iktar riżorsi jew jekk għandek kunsilli li they pool in tipo jagħmlu ċentralizzazzjoni biex il-fondi jinqasmu biex flok tagħmel di tal-wot eżempju fuq il-bypass daqqa l-raħal tagħna u daqqa tkun raħali u eżempju tqassam il-spejjeż ta' kollha affarijiet huma tajbin. Naħseb għandek pereżempju pas-sigurtà infurzar li wkoll il-kunsill m'għandux poteri. Pulizija qed ngħidu. Pulizija, wardens, anything, jekk jiena jinnaf trakkala it-triq bla permess. Jiena rrid inkorri għand il-pulizija, l-kunsill jagħmel rapport lill entità oħra biex l-entità oħra tieħu azzjoni. ċem element ta' burokrazija li ovvjament tnaqqas l-effettività tal-kunsill li ċittadin jippretendi li inti tkun on top of things u effiċjenti. Li mbagħad jekk entitajiet oħra li wkoll għandhom il-problemi tagħhom ta' riżorsi umani, finanzi, eċċetera, jonqsu int tkun qed tidher tonqos magħhom. Mhux hekk. U hemm affarijiet li jfunzjonaw tajjeb fil-kunsilli bħalissa? Naħseb ġbir tal-iskart u tindif sa fejn naf jiena naħseb nagħmluh b'mod tajjeb. Le iktar minn hekk biex nagħmel. Il-komunikazzjoni tal-kunsill mhuwiex ħażin. Fih dan il-kunsill stess? Iwa. Le pala il-mod kif il-kunsill jikkomunika mal-residenti tiegħu. Sewa, imma l-problema li ma jkollkomx l-informazzjoni x'tikkomunikaw fis-sens. Le anke għandek avviżi, hemm kunsilli ma jafux jużaw Facebook page. ċi għandek kunsilliera li ma jużawx Facebook, jew ma jafux jibbatu email. ċi għandek daw il-barriers ukoll. Fis-sens daw qabli għandu jkun kieku qatt għandu jsir charter biex ta'
dan it-tip ta' stħarriġ għandu jsir. Irid isir. Fuq il-kunsilli hemm l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli, l-AKL. Sewa. U għaddin jippruvaw jagħmlu dawn l-affarijiet. Ġifi, against all odds, jippruvaw jidaħlu naqgħod training, però mbagħad sta l-kunsilliera li jattendu. Jekk inti tagħmel seminar fuq l-ambjent u minn 68 kunsill jiġuk 8 għal da seminar għandek 60 ma ġewx. Mhux hekk. U ħela ta' riżorsi taqtana qalbek biex terġa' tirrepetih, eċetera, eċetera. Għand il-Manux ta' Paċville immur ta' sikwieta l-ikla romantika mal-mara jew ma' xi ħbieb intimi tiegħi. L-impenn li jitfaw f'kull platt huwa kbir u huwa rifless fil-kwalità u fit-toma. Bla dubju ta' xejn il-Manux nirrakkomandah lil kulħadd. Hemm anke iktar għall-pages tal-kunsill jekk tqabbel wieħed ma' ieħor tinduna li hemm ċertu kunsilli qegħdin way above their league branding wise jafu jikkomunikaw għandek kunsilli oħra għadhom jagħmlu il-posters bil-paint. Sewa. Ġifieri Hemm diskrepanza u hemm bżonn ta' standardizing. Ngħidu. Però jekk is-setup mhuwiex wieħed professjonali. Aħna bħala kunsill niltqgħu darba fix-xahar għal 3 sigħat. Dik ukoll dik problema. Sammaġna inti qed tagħmel il-podcast u tiltaqa' mat-tim tiegħek darba fix-xahar għal 3 sigħat biss biex tippjana x-xahar ta' ħidma qudiemkom. Naħseb tfallu qabel ma tibdew. Ekku. Sa kif bl-istess mod il-basic requirement tal-Kunsill bil-liġi u li tiltaqgħu darba fix-xahar. U niltaqgħu darba fix-xahar. Għal-daqshekk intom obbligati spiex ta' mbagħad il-qija li tagħmlu ħax. Eżatti. Bix-xewqa tagħkom. Għandek l-att amministrattiv ovvjament dawk huma full-time imma bħala rappreżentanza darba fix-xahar. It's not effective. Jekk il-kunsilli nataw din ix-xorta ta' aktar riżorsi u konsegwenza aktar responsabiltajt. Taħseb li jekk ikorreġu ruhom daw l-affarijiet hemm l-wok biex tikkorreġi ruha wkoll b'xi mod il-politika kif issir fuq livell nazzjonali? Probabbli huwa. Wan nixtieq li jkun hemm iktar kandidati indipendenti li jitħajru joħorġu biex kemm jista' jkun f'kull kunsill lokali f'Malta u għawdex ikollok kunsilliera u għaliex li anke sindki indipendenti. Alla volja is-sistema hija waħda partiġjana, naħseb we can challenge it from outside kif għamilt jiena. Dik ma nħoss li għamil xi ħaġa li tillimita ruħha għalija biss. Tista' tagħmilha inti, jista' jagħmilha min qed jismana. And it's possible. Fimt li jkollok. Inti evidenza tal-fatt li din hija possibbli. U jalla meta niġu għall-elezzjoni tal-Kunsilli sentej oħra, hemm ħaddieħor li jitħajjar u n-nies juru fiduċja f'daw il-kandidati, sintendi jekk jemnu f'dak li qegħdin jipproponu li jitellawhom fil-kunsill. Dik naħseb tejn. So, moment, l-ewwel bdejt titkellem fuq biex li tiftaħ il-pjazza u hekk biex tajt li għandna bżonn iktar spazji miftuħa biex it-tfal jilagħbu, eċetera, eċetera. X'jidhirlek mill-proposta li neda l-Labor u li Bernard Grekken diġà semma kif qed jgħid. Dwar l-ispazji miftuħa, biex ta' xtarejt għana għadek il-proposta x'derlek minna, taqbel magħha, taħseb li fattibbli? Naħseb l-idea tajba. Fis-sens naħseb il-pajjiż, in-nies u l-politiċi fl-aħħar jindunaw jew iridu jindunaw ta' bil-fors għax vera ma fadlinniex spazji miftuħa li għandna problema kbira li il-poplu m'għandux fej jiżvoga, fej jsib ħin ta' mistrieħ, rajnija fil-Covid, kulħadd joħroġ, kulħadd fuq kulħadd. U issa jindunaw li wara li fqajna kull ma' biżvilupp u bini kull imkien indunaw li jridu ikonna naqas spazji miftuħa fej in-nies jistgħu jsibu ħin ta' mistrieħ. L-idea hija tajba, però naħseb l-execution in-narrattiva mhix għax xorta tiffoka fuq il-bżonn u l-użu tal-karozzi. F'liema sens? Għax l-idea hi li nagħmlu spazji miftuħa fuq li hija tajba, però naraw qabel fejn naħbu l-karozzi. Mentri il-fattu li ħafna mis-spazji tagħna qed huma fgati bil-karozzi. U jekk mhux ħajkun hawn pjan bil-bajt li naraw kif innaqsu l-volum tal-karozzi f'dal pajjiż u d-dipendenza tagħna fuqhom
mhux ħajkollna spazji miftuħa daqs kemm għandna jkollna. U biex ikollna daw l-ispazji miftuħa jridu nonfqu miljuni ta' flus biex naraw fejn nitfgħu daw il-karozzi l-ewwel. X'qed tinbih din narrattiva li jekk ma nagħmlux car parks, jekk ma nagħmlux mini, ma jistax ikollna spazji miftuħa. Mentri l-verità mhix hekk. Kif il-verità kif tara, għax kulturalment il-Malti u l-karozza huma sinonimi, fis-sens li qed nimmaġna qed tajt inti li b'xi mod għandna nillimitaw l-użu tal-karozzi jew ninċentivaw Mhux il-kontra. nillimitaw li inti tinċentiva, ġvinti l-alternattivi tipprovdihom, l-alternattivi jaħdmu u n-nies min jeddhom għandhom l-opportunità jażlu huma kif jixtiequ jivvjaġġaw skont il-bżonnijiet tagħhom ta' kuljum. X'pereżempju jien fil-każ tiegħi għandi 26 sena u qatt m'għandix karozza. Nuża l-rota, għandi motur u fil-bżonn, vera fil-bżonn, jekk għandi bżonn nuża karozza, nuża l-karozza tommi. Però il-fatt jibqa' nqum fil-għodu u skont dak li ħanagħmel matul il-ġurnata niddeċiedi jien kif nivvjaġġa. So, fil-fatt dal-għodu ta' slima. Dal-għodu meta jgħid li Bir-rota. niltaqgħu ta' Sliema ġejt bir-rota, tlaqt minn ħażebbuġ f'22 minuta wasal ta' Sliema. U parkjajt eżatt barra l-ħanut, ħesil fej, ħadd kost niġi sa ta' Sliema, jienu sejjer lura għaddejt mill-kampanja, ħatna għanifs, fimti ġifir. Il-commuting experience tiegħi kienet waħda sabiħa. Sfortunatament, għadna bil-mentalità li kollox idur madwar il-karozzi. U qed naraw anke bħala. X'hemm biex nibidel il-kultura, speċa x'inhu huma l-inċentivi li l-gvern jista' jagħmel biex il-poplu jbiddel din il-fema. Tirranġa l-infrastruttura. Però aħna nfaqna 700 miljun biex naġevolaw iktar sewqan tal-karozzi. Aħna kellna opportunità ta' d-deb il-pajis tilef ċans ta' vera biex f'2016 konna ġalħaqna saturation point. Tant kienaw karozzi, kienet problema enormi kulħadd kien xeba. Mbagħad kienet twildet l-infrastructure Malta, il-gvern ħareġ jgħid li għandna 700 miljun biex nirranġaw it-toroq li kienet ħaġa tajba. U flok rajna li dawk is-700 miljun jintużaw biex jirranġaw it-toroq għal karozzi. Però naraw li namlu bicycle network għal roti, li namlu iktar parkeġġi għal moturi, li nallokaw iktar spazju għal tal-linja biex tal-linja ma teħilx fit-traffiku. Però kien hemm proposti biex dawn l-affarijiet isiru. Kien hemm tentattiv imma dak it-tentattiv kien kosmetiku ħafna. Ġifieri inti jekk tara Malta bħala pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea, għala volja aħna naħseb li żgħar membru tal-EU għandna l-inqas uptake ta' użu tal-roti fl-Ewropa kollha. Ġifieri tista' tfehmni jew tfiem barrani li jiġi Malta kif l-iktar pajjiż żgħir juża l-roti l-inqas. Meta il-punt kollu li tuża l-rota huwa tużaħ għax qed tmur post qrib. Li mawx l-infrastruttura, nistaqsi mistoqsija probabbli ta' idiota taw. Din għandha x'taqsam ukoll mal-fatt li Malta u ħafna tlajja u nsul. Dik hija skuża, dik misconception. U għandna l-kultel għandek niżla. Ġifieri naraħha b'mod ottimist. Però l-problema ta' obeżità anyway, ġifieri tajjeb naqblu naħarqu. Jekk għandek infrastruttura tajba, ġifieri għandek spazju fejn wieħed juża l-rota bla ma jtoqgħod jieqaf kull triq biex jaqsamu dawn l-affarijiet, awtomatikament l-esperjenza tiegħek bir-rota ħad tkun waħda ħafna isbaħ. Però llum hawn roti li jaħdmu wkoll bl-elettriku. U dawk huma pedal assist li lan tagħhom huwa li jgħinek li f'każ ta' tlajiet jiffaċilita il-vjaġġ tiegħek li inti ma jkollok tbagħti inqas. Qed jgħinek taqdef li, pereżempju fil-każ tiegħi jekk jiena tiela tela, qasbis tinduna li tiela tela. Tant huma effiċjenti li jgħinu jiġifieri dil-skuża jew sfida ta' tlajiet awtomatikament tiġi eliminata. Il-potenzjal għal pajjiż huwa enormi. Għax il-prossimità hija li ngħidlek minn ħażebux biex ġejt ta' Sliema għadhom 22 minutes. Issa minn ħażebux għal ta' Sliema naħseb hemm 8 kilometri. Disa? ċaġek. Issa fil-master plan ta' trasport Malta kienu ħarġu statistika li qalu li f'Malta l-average commute ta' persuna li jitlaq mid-dar biex imur l-post tax-xogħol huwa 5 kilometri biss. Iġbed nitkellmu fuq kwarta. Issa fehmni jien kif għandna 700 miljun
u ma nużawhomx biex niffaċilitaw dal-użu alternattiv li huwa effettiv biex intaffu nsolvu il-problema tat-traffiku. Imma għaw jisu il-Cookie Monster għet jirremetti vacuum cleaner. Għara minnaw, all right? Denis, uġ. U inti finalment imkien m'għandek 100% uptake, ġifieri jekk inti tieħu l-Olanda li huwa pajjiż sinonimu mal-roti, għasemmek kulħadd ma jsuqlek ir-rota. Imma anke f'Malta fejn għandek karozzi kullimkien mhux kulħadd jisuqlek il-karozza. Ġifieri li qed ngħidlek huwa jkun hemm bidla fil-mentalità li inti meta tiġi biex tagħmel triq li tagħmel infrastruttura tat-toroq qed timxi fuq il-prinċipju ta' road equity li inti taħseb fil-users kollha tat-triq u l-iktar users effiċjenti, eżempju l-mixi, l-roti, l-moturi, u l-iktar users vulnerabli li jinsertaw ma' dawk il-kategorija ta' nies ukoll, ittihom priorità. Issa fil-każ ta' Malta, iddeċidejna li inkomplu nagħtu priorità assoluta lil vetturi privati. U ovvjament dik iġib il-konsekwenzi li kellna nieħdu iktar eliqi, wessajna t-toro, għamilna roundabouts kbar. Għal-rot ma kienx ikollna bżon imwessaw it-toro fis-sens biex tagħmel bicycle lane sura. Per meta mmur barra minn Malta u nara bicycle lanes ikun hemm uħud minnhom. ħafna toroq ġa kienu wisajn biżejjed li jekk riedu setgħu jallokaw spazju żgħir fil-ġnub. Għax inti fis-somma qed tagħmel inqas karozzi u iktar roti. Jien kieku l-viżjoni tiegħi tkun li f'Malta sa 2030 kollna 30% tan-nies model shift lejn roti. Jiġifieri tettejt minn kull 10 min nies li morru għax-xogħol tlieta minnhom ħajmorru bir-roti. Imissa li din l-infrastruttura ma saritx biex daw 7 miljun u fuck it was a lost opportunity. Saru xi bicycle lanes imma ma sarux kif suppost. Il-cycling policy tajjeb li ngħidu suppost il-pajjiż għandu cycling policy li bażikament dal-policy jiddetta linji gwidi biex meta jiġu il-periti u l-uffiċjali tal-infrastructure Malta, tal-gvern, tat-trasport Malta, eċetera, jimxu fuqhom biex tintendi kif hemm policy guidelines biex tagħmel toroq għal karozzi hemm standards, ikollok standards tal-roti biex jekk inti ħatamel bicycle lane u ħatamel bicycle lane ħażebbuġ u bicycle lane il-mosta u oħra bir-żebbuġa, taw ħajsiru b'talli mod li jkunu standardized. Din ma saritx. U ilna minn 2010-11 naħseb nistennew da cycling policy jitwielet. Ġas politika mem. Ġifi qassem il-ridni politika biex daw il-bidliet li tantu meħtieġa fil-pajjiż isiru. Allora hekk il-viżjoni tiegħek hija li 30% sal-imsena? 2030. Ix-xewqa tiegħek, so 2030 konna 30%. It's very reachable. Imma tikun hemm il-political will. Sajn sfortunatament tkun sillima ħażebbuġ minix il-persuna tipo karigat li nieħu daw id-deċiżjonijiet. Hemm xini fil-gvern ċentrali li jinteressom minn dawn l-affarijiet li jippruvaw jimbuttaw għal dawn tip ta' idejat? M'hemmx biżejjed. Għadna lura ħafna. Sfortunatament Min taħseb li għandhom ikunu l-alleati tiegħek da? Min taħseb li għandu jkollu l-akbar interess li da? Għanet il-Ministru tat-Trasport. Ġifier tlajna sal-quċċata net. Il-policy tal-partiti ġifanka kinti tara il-manifesti li ħirġin il-proposti fej jissemmew roti f'dal-każ. It's very artificial, niddubita jekk huma stess fehmu l-bżonn il-bżonnijiet biex jisiru daw il-bidliet kif suppost. Però hija pjuttost somma sempliċi ħafna, fis-sens li fit-2016 ġa kellna wis karozzi. Allura ddeċidejna ħajr x'nagħmlu. Ħawessaw naqattolu ħalli għodu iktar karozzi. Imma r-rata ta' karozzi li jitlu Malta kuljum. Jekk inti tara l-iskeċ tiegħek tal-kokaina ġiderejta. Jekk inti il-Malti joħroġ fit-toroq ma' 80 vettura ġdida addiction gravi li sa minn dejjem il-politiċi tagħna pruvaw isolvuha xi ħaġa hekk. Sinjura Mallija, it-tifel tiegħek għandu problema. Kif jista' jkun li t-tifel tiegħi perfett l-aqwa fl-Ewropa? Addiction għal coke. Għal coke jeħtieġ nintervjenu minnu fih. Imma kif? Billi nwessawlu l-kanal ta' mnieħru ħalli l-coke tkun tista' tgħaddi relax. Imma l-idea mhux lej untu aktar coke. Aktar coke. Doċ imkien naħseb li għandek żball. Sinjor Malija, jien l-espert.
Inti Ian jew jien qed tgħid? Ian, okay. Ta' l-vote capacity li zidna u l-ammont ta' karozzi li żdiedu wkoll qed ngħidu within a few years. Dik il-capacity ħattimtela mill-karozzi l-ġodda u ħatispiċċa fejn kont. L-inġiniera jgħidu l-unused demand, ġifinti qed toħloq infrastruttura li awtomatikament ħadd tattira iktar minn dik l-infrastruttura minn dik dawk il-problema. il-users. Inti qed tiġbed iktar problema, speċjal qed wessal l-arterji biex imma inevitabilment speċjal l-infart f'xi punt ġej. X'int għandek tliet tipi ta' nies. F'dal każ għandek dawk li huma meqjusin brave, pali li għala volja l-infrastruttura jamnika xorta jħorġu bir-rota. Dawk huma l-1%. Għandek faxxa nies li huma interessati però huma concerned tas-safety tagħhom minħabba nuqqas ta' infrastruttura. Mbagħad għandek in-nies li anke qed tihom rota b'xejn mhux ħajużawlek ir-rota. Inti tittargetja in-nies tal-faxxa tan-nofs. U minn hemm iġib 30%, imma jekk inti jirnexxielek iġib 30% f'tal każ, anke 70% l-oħra ħajgawdu. Immaġna inti tqum għada u minflok 100,000 karozza jgħaddu mill-Mars għandek 70,000. Solvejt it-traffiku. Imma daw il-proġetti kollha li qed isiru ħajnaqsu 30% tal-karozzi? Le. Għax m'hemmx l-inċentiv. Allora the white elephant in the room għadna ma ndirizzajniex. Għas biss bdejna nifmu bħala poplu x'iridu nagħmlu biex nibdew inbidlu dal-pajjiż. Imma biex immur lura għal saqsejtek l-ewwel. Ġala darba daw 700 miljun is-sant tefqu, 700 miljun min jaf biex sibnihom minn fejn ġew. Issa s-sitwazzjoni ili it-toroq wessajnihom b'tali mod li jakkomodaw il-karozzi u mhux ir-roti. U batna l-messaġġ li n-narrattiva li huwa responsabilità tal-gvern jisolvilek il-problema tat-traffiku. Qed tifhimni x'qed nipprova ngħid. Li jiena ħanibqa' fil-karozza tiegħi nittama li għadha ħalmur għax-xogħol u ma nsibx traffiku. Meta nafu li dija tama falsa għax jekk hemm ħabta waħda l-pajjiż jieqaf. Palma rajna reċentament. Not sustainable. 100%. X'taħseb mela inti tajt li m'hemmx l-infrastruttura. U m'hemmx infrastruttura għax m'hemmx il-wiedni politika. U m'hemmx il-wiedni politika għax hemm interessi kbar kummerċjali, għandek lobby b'saħħtu tal-karozzi, għandek lobby b'saħħtu tal-kontratturi li minn wara. Il-kontratturi mhux xorta speċa jistgħu jgawdu. Imma l-infiq li tittonfoq għall-infrastruttura għall-karozzi hija ħafna ikbar mill-infrastruttura biex tagħmel għall-roti f'dal każ. Pal expenditure. Għalina l-ispiża kienet tkun iżgħar. Kienet tkun iżgħar konna nifrankaw balla flus u dak il-flus kont ninvesti fl-edukazzjoni, fl-isport. F'Malta niddubita jekk qatt sar xi studju, però barra minn Malta hemm ħafna studji, this is facts, fimtix it's not my opinion, it's what other cities are doing. U taħdem u l-riżultati huma hemm ġfint għandek bliet pal New York li huma fgati bil-karozzi daw 10 snin ilu qalu isma' aħna ħanoħolqu bicycle network, ħanoħolqu pjazzett. U bdew fil-bidu jaf kien hemm xi resistenza żgħira, però l-bidliet li hemm illum m'intix ħadd tgħidilhom neħħulna l-pjazzett jew neħħulna l-bicycles għax joħorġu nies fit-toroq jipprotestaw. Kellek Londra l-istess ħaġa, Londra mimlija roti, fl-aħħar sentejn tlieta bdew jagħmlu l-infrastruttura biex jilqgħu dik id-domanda. Imma inti minkejja li m'hawnx l-infrastruttura int xorta toħroġ. Jiena trabbejtek. X'jiġri trabbejtek? Inta 10 snin kont nitlalek il-busket jew ħal-qormi bir-rota, kienet ħallini ommi nitlaq bir-rota, ħażebbuġ kien post kwiet, kien hawn inqas karozzi. Jiġifieri il-background totalment differenti, inti kollok tifel tiegħek illum tħallih joħroġ bir-rota barra fit-triq, għax anke jien li għandi rota nibda naħsibha darbtejjek ħanħalli. Inti qisek bil-mod ġejt imrawhem issa qed tilgħab video game u inti bdejt level 1 meta ma kienx ħafna karozzi, issa qiegħed level 10 imma biex wasalt level 10 kellek kull 1 2 3 4 5. It-tfal tagħna tinċaħduhom minn dawn l-affarijiet hawn ħafna tfal illum ma jafux jisuqu r-rota. Kulħadd iddajla bil-PlayStation għax toroq mhumiex safe, mhux ovvja mhumiex safe jekk fqajlhom kollha. Inti kapaċi tinnegozja dan it-tip ta' infrastruttura għax għandek speċ ta' is-sena jew insomma għandek dik il-kapaċità li rawwimt bis-snin. Apparti jiena naf li jekk int kellek titfali karozza mutur jew rota jew tal-linja ħdej xulxin
u kollha b'xej, jien xorta ħammurlek għal-rota jew għal-motur għax jiena naf li dawk huma l-iktar mezzi ta' trasport li ħajaqdu lili fil-lifestyle tiegħi. U l-iktar effiċjenti, L-iktar effiċjenti, il-vantaġġi huma kbar, il-flus li nifranka, il-ħin li nifranka. Immaġna inti Malta wieqfa kif ġara sfortunatament dik il-ħabta traġedja ġimgħatejn ilu. Jien bqajt għaddej jisu ma ġara xejn, kieku ma niftaħx il-Facebook u nara traffic fuq il-feed tiegħi qasbis naf li Malta mweħla, x'in nibqa' għaddej. Imma, mela, jiddi qed nipprova nasal għalija hija forsi speċa nies li m'għamlux it-traġett li għamilt inti. Li forsi rota qatt mużawa, jew forsi użawa meta kienu adolescenti illum adulti u speċ ta' Tinsiex, l-lum għandek ħafna nies eżempju jgħixu l ġo blokka appartamenti. Sewa. L-lum ta' fejn ħattellaħa, għas toqgħod ġo l-lift. Aħna il-planning authority naħsbu għal-parkeġġi. Ma kif ħanaslu 30% tiegħek għax tajtqgħu ħafna problemi. Ġifieri iċ-ċittadin jista' b'xi mod ikollu jagħmel l-għażla li għamilt inti? Jista' u għaw min ġabeda min jeddu, għax dik titqis minn bkejja kollox huwa. Ma ix ħaġa perikoluża, speċjal l-infrastruttura kif qiegħda bħalissa. Hemm element li tittoqgħod attent, ma naraħix iktar milli tittoqgħod attent meta suq karozza. Ma inti iktar vulnerabbli. Tinsiex, iwa, mid-darba welf iktar vulnerabbli, imma meta Malta mwela fit-traffiku u kulħadd għaddej b'5 km/h jien għaddej b'30. Ġifieri nħossni safe fit-traffiku għax il-karozzi mhux qed jiċċaqalqu u jien qed niċċaqlaq ħafna. Ara kieku bil-lejl meta m'hemmx karozzi fit-toroq u tgħaddi dik il-karozza waħda u għaddejja bil-100. Hemmhekk fejn noqgħod attent. Nipprova ngħaddi minn xi triq fil-ġenb. Sewa. Qed tifhem? Ġifieri tajt li ħafna mill-ġurnata xorta m'hemmx periklu għax il-karozzi daw bil-kemm Il-periklu mhuwiex kbir daqs kemm jaħsbu, mbagħad għandek l-element ta' safety in numbers. Iktar hemm roti fit-toroq, iktar hemm moturi fit-toroq, iktar ħajkun hemm rispett reċiproku. Jien hemm ħafna sewwieqa jċedulek u jħalluk tgħaddi u nsellmilhom lura ngħidilhom bonġu. Fim ġifieri hemm għarfien n-nies qed just ħafna nies ma jindunawx that they can make the plunge themselves. Għalhekk importanti ħafna li jkun hemm l-infrastruttura u li jkun hemm il-politiċi li huma flok jinqdew biskuża għax għandna kulħadd bil-karozza. Imma jkunu huma li jkollhom il-kuraġġ biżejjed jgħidu isma' aħna qegħdin hawn ma rridu naslu hawn. U dik mhix qiegħda ssir. Qed tifhimni? M'hemmx long term plan. Le xejn sal-elezzjoni li jmiss u mbagħad wara għadha ma raħħat. Ma qed li anka il-pjanijiet li hemm fil-manifesti tal-partiti qed huma pjuttost miopiċi. Issa fuq di to go back fuq l-open spaces. Dik li jiena nqaxettiku fuq l-execution tagħhom. Għax inti qed tgħid li biex ikun jistgħu jaslu għaliha. Xorta jiffokaw fuq il-karozzi, ġified 700 miljun naħseb il-maġġoranza tagħhom mhux biex iħawel is-siġar. Imma biex naraw fejn ħanagħmlu dawn il-karozzi. 700 miljun allokat għalija. Issa kollox bis-700 sirna. Tipot. Ġifieri fil-fema tiegħek għadna fiċ-ċans biex tgħid inti. Għax hawn 700 miljun oħra. Kieku m'għadniex fiċ-ċans mhux ħanoqgħod niġi hawn. 700 miljun għandi il-riservi tiegħi. Apparti għandi riservi x'siġar ħajjikbrulek ġo pjazza jekk taħtom hemm car park jew minna. Għax l-eruq tagħhom jridu jinfirxu x'imkien le. Sakemm mhux ħatamel kollox bonsai. Però aħna mhux bonsai jridu, aħna rridu s-siġar li tuna d-dell, siġar li huma kbar, li tuk element ta' ħdura li tħares lejhom u titpaxxa bil-kuluri tagħhom. Ġifier, again, naħseb l-execution jista' jkun aħjar. Għalhekk tajjeb li nindirizzaw il-problemi vera u jisu waqt li għaw tillaċċa l-open spaces, għax huma affarijiet sbieħu, kulħadd jieħu gost open space. Il-klassi politika jisa meta semmilhom karozzi jagħmlu retreat. Li dik ir-retreat imnebħa mill-fatt li hawn lobby tal-karozzi trement. Hija parti ewlieni ħafna mill-problema. Għalhekk huwa importanti bħala. Il-parti l-oħra x'inhi?
li ovvjament in-nies maġġoranza tagħhom jisuqu, allura hemm il-short term pressures li jisma' ħsbilna l-parking, fejn nipparkjaw, u inti bħala rappreżentant trid min-nies, allura tipprova taġġevola n-nies fil-short term, u int minn għalik solvi problema meta menti f'verità long term qed tkabbar il-problema. It's not sustainable. Għalhekk importanti meta għandek daw il-budgets kbar tużhom sew. Di problema ubikwita di ta' short term. U ma nafx kull xi ibnebħam il-fatt li kif taħdem id-demokrazija li partit ikun fil-gvern għal 5 snin, bittama li jerġa' jiġi elett il-5 snin ta' wara biex ta' Probabbli. term Di traffiku mhix xi ħaġa Malta biss, teżisti barra minn Malta wkoll. U għal-mod kif tindirizza. L-spazju tagħna huwa naħseb ma nafx kif nikkumparaw forsi tista' sepadel bħala statistika speċa aħna kemm għandna karozzi per capita jew kemm għandna karozzi iktar importanti per square kilometer pereżempju. Naħseb 750 per 1000 persons naħseb aħna u Luxemburg l-ola fl-Ewropa. Ma Luxemburg għandhom popolazzjoni xi 10% ikbar minn tagħna, ma mbagħad l-art tagħhom xi 10 darbiet ikbar minn tagħna, allura speċa It-tieni verżjoni tal-App Free Hour tgħin eluf ta' studenti f'kull istituzzjoni edukattiva ta' Malta jqablu timetables ta' xulxin fil-waqt li tħabbrilhom meta jkun daħlilhom l-istipendju u torjenthom fl-Università permezz tal-Campus Guide Videos. Mela niżlu l-app tal-Free Hour u segwhom fuq l-Instagram tagħhom freehour_Malta. Però dak huwa l-fatt dak huwa raġuni ieħor għaliex għandna naqsu d-dipendenza tagħna fuq il-karozzi għax il-spazju huwa inqas. Huwa limitat, mhux hekk? Allura ma tagħmilx sens li talloka l-iktar ammont ta' spazju għall-iktar mezz ta' trasport li jirrekjedi spazju għall-iktar mezz ta' trasport ineffiċjenti għax fil-maġġoranza tal-ħin tiegħu il-karozza wieqfa fit-triq ma tagħmel assolutament xejn. Tifhem, jekk jiena fi spazju ta' karozza nista' ndaħħal 10 roti u 10 min nies marru x-xogħol bir-rota, awtomatikament neħħejt 9 karozzi oħra mit-triq. Tal-bliħu. Leġ the numbers are incredible. Meta tibda taħseb fuqhom. Il-kwestjoni hija kif ħadd biddel il-kultura forsi hawnhekk wieħed irid iħares lej ħwejjeġ li kienu kulturalment Tibda minn x'imkien. U tara kif irnexxilna nbidluhom ma' żmien. Jien f'ħażebbuġ bdejt nagħmel xi ħaġa għax qabel ħadd ma kien joħlom li apparti li tagħmel pjazza pedonali fil-festa jew l-ġimgħa l-kbira jew fl-irxoxt talaqa tiftaħa biex it-tfal jilagħbu. Kienu joħorġu għalik tal-ħwienet probabbli xi ġifieri u miskom tistħu. Illum jiġu l-ħwienet, jiġu n-nies jgħidulek isma' meta ħadd terġa' ssir dil-ħaġa x'morna aħjar ta' ħadna gost. Hemmhekk hemm bidla fil-kultura ġifi n-nies lesti. Kummerċjalment tagħmel ħafna iktar sens li tiftaħ il-pjazza għal. Imma ħafna nies ma jaħsbuhiex hekk għax għadhom bil-biża' li jekk m'hemmx traffiku għaddej minn qudiemhom m'għandhomx beħ. Dik hija parti mill-kultura wkoll. Imma nistgħu nbidlu. Imma l-evidenza kif esperjenzajta inti hija differenti. Hija differenti. Hija perċezzjoni, mhux bħal traffiku. Inti tikkonvinċi the man in the street u dik mhix dejjem faċli. With 615 passenger cars per 100 inhabitants. Meta per 1,000 għal-ħares, għandna 60 waħda kull wieħed. Kull ċittadin. Meta nġabret? 2018. Probably għawla s-sax d-dewar basni. Probabil ta' 2018 u ma' nazgur. Il-problema hija waħda kulturali. Jispeċa. Anka ta' di tal-bypass. L-ewwel darba li għamilnija, niftaħni għal-roti, Trasport Malta tawna permess sa' 8:30. U l-raġuni kienet mis-6 ta' filgħodu. Raġuni kienet li jisma' jkantaw ħantelfu t-traffiku, l-karozzi, eccetera. Malli nar taħat. Jena tipo bqajt nħares lejhom tipo għattilhom isma' nar taħat mhux matul il-ġimgħa. Malli raw li l-ewwel darba kienet suċċess u ġew xabanies, it-tieni darba tawilna sal-10. Ġi meta jaraw in-numri, meta jaraw in-nies qed jistaqsu hemm laċċa għaliha, f'daqwat dik tixel switch. Xar kemm hu tajjeb li ma taqtax qalbek tirsisti u. U għalfejn tixelu l-switch imma taħseb. Għax imbagħad hemm in-numri hu. In-numri huma. Għax qed jaraw l-esperiment tiegħek jaħdem. Eżatti. U di tiġri f'kollox, mhux fit-trasport biss. Narawha f'kollox. Fejn hemm in-numri hemm il-policy favorija. politiku. Għalhekk trid
politiċi li għandhom viżjoni li jisma' jekk m'hemmx in-numri għandek taħdem viżjoni biex dawk in-numri ġibhom. Isek għandek naqgħod chicken egg situation li fil-każ tagħna qed insibuha itqal minn pajjiżi oħra. Mela, ħanaħdu pawża żgħira men. Nagħmilek kafe. Mhux se nofrilek manux għax naf li inti ħelu ma tħux għalkemm bro. Għalkemm manux għandhom restaurant paċi fil-Max għax mort. La. Laqas, xi darba morru. Għadni le. Dal-weekend sejjer mal-mjuk. Immur ta' spissem anka tim dejjem għamilnieh. Bħal meta waqgħet l-arka ta' ma nedawx, mela. Illum x'għandna. Isma' inti hawnhekk ta' minn fejn biex ti qatt ma fimta, din hija parti mill-podcast li jien qatt ma fimt. Biex inti tkun tista' taqbad dak li jien għandi f'idejja. Jien x'il-Madonna rrid nagħmel. Jo, żidni. Mela minn ix-xotta stieħek. Mela. Isma' ma kellniex trade sal-ġimgħa l-oħra x'tara minnu trade. Someone stole it. Sar xi target probabbli ġifieri għal machine gun ta' Mark. Ma towards this camera like that? Ma. Bora. Mela, ħanadu break, lavazza, manux, ovvijament għam il-kronat lemon and yuzu meringue. What's a yuzu? No idea? All right. Għana u kol ħana ħasir xinu l-juzu? Sibna xinu juzu? Round yellowish citrus. Round yellowish citrus. Għand il-katarretti nasi. Fil-mikrofon, bro, fil-mikrofon. Round yellowish citrus fruit with fragrant acidic juice. Sekam jen jarant. Ġviri frotta di? Tal-bliħ. Alright, Black Forest, ovvijament, tropical fruit. Dik nasib kronat, mux donut, ikolli najt. Paris Brest, u għal-ment croissant, li minn taħt il-għajn stib ta' Arnold Cassola, sti. Mux il-croissant, il-kelma, bro. Mela, pawza. Xanna, jina Mikil, wieħed mill-editors tal-podcast ta' John. L-esperienza fuq il-podcast hija waħda qawwija u propju għaliex il-buzz ma jaqta' xejn la waqt waqqas wara r-recording tal-podcast. U anki għaliex bħal ħafna u ħafna oħrajn fil-podcast sibt it-tama li fl-aħħar il-Malti li jiddiskuti b'intelligenza u mingħajr ħafna bżieq u tixjir tal-idejn. Iddeċidejt nipproduċi dokumentarju ċkejken illi effettivament jgħid l-istorja tal-podcast hux. Għal daqsan qed nappella lilek u taħdejk illi lkom issegwu l-vjaġġ ta' John u sħabu sa minn Marzu tas-sena li għaddiet. ġajlu sena. U allura li bħali tixtiqlu dan dokumentarju isir realtà, tidħol fl-Indiegogo link li hawn memuża ma' dan il-filmat u t-tieni daqqa tiktubx. Kemm tixtieq inti? Permezz tal-biċċa xogħol għandtiegħu għal inwieġeb numru ta' kurzitajiet marbuta mal-podcast u kif ukoll illi nixħeddaw fuq l-isterja tal-karattri illi sawru l-podcast dak li huwa llum. Kulħadd għandu storja, kulħadd għandu elementi interessanti fih. Da ma jistax isir bla flus, kameras, dwar u x'nafin. U għalhekk kumilment qed nitlob il-kontribuzzjoni tiegħek qed nirrepeti u fidek mela. Mela, rġajna l-ura, wara pawza pittost domna nqallum. Ġderek memel l-atmosfera ta' fuq il-bejt? Sabiħa kienet flow li konna, tipo, iktar ma tindunax li taqsek edin flow li ma il-nar. Il-nar jgħamil effett, Atmosfera ħelwa. Għandek Sek ma tkunx titlaq imma fl-istess ħin. Taf li suppost inti qiegħdaw biex tiffilmja mhux biex parla fuq il-mobile ta' Kajli li jiswa 1300 euro. U xorta waħda ma joħroġ ritratt diċenti tan-nar qasbiċċa story tal-Instagram mar nexxilna nagħmlu bih. Imma 1300 euro. U hija. Fejn mela fuq il-bejt ukoll konna qed nitkellmu fuq speċ ta' li naqbdu każ speċifiku li jista' jispjega b'mod iktar. Eżatt, iktar b'mod aktar materjali. Naħseb l-iktar proġett tat-toro emblemiku li sar dal-aħħar 5 snin kien bla dubju Central Link. Kellek Central Link u mbagħad ftit wara kellek il-proġett tal-Marsa. Però ħanibdew mis-Central Link għax naħseb importanti n-nies jifhmu
Meta nitkellmu fuq infrastruttura aħjar, xi jgħid biha tipo t-toroq mhux sbieħ din hemm it-tarmak, tieħu gost issuq fuqhom, tipo kollox jidher sew. Meta nitkellmu fuq ir-roti, meta għandek proġett bħal Central Link li ismu miegħu Central Link, ċfi l-idea kienet li inti taqqat il-lokalitajiet taċ-ċentru ta' Malta, tibda minn Ħaddingli, Rabat u l-Imtarfa, jinaqdu ma' Ħażebbuġ, Ħattart, Lija, Balzan u tibqa' sejjer sal-Ħamrun. L-idea kienet li taqqat dawk il-lokalitajiet kollha. Issa, fil-każ tal-roti, l-affarijiet kif kienu qabel is-Central Link ma kienux pjaċevoli diġà ħalli n-nies jifhmu l-punt ta' tluq kien ġa ħażin. Li ġar bis-Central Link flok ħloqna link ċentrali biex wieħed huwa ffaċilitat juża l-rota biex jasal minn lokalità għall-oħra, x'hawn qed nitkellmu fuq commuting. L-għan ta' commuting huwa li tasal minn A sa B. Inħoloq tista' tgħid Central Barrier. Għaliex? Dal-proġett li ġie jiswa 50-60 miljun euro, apparti li huwa affukat kompletament mill-bidu sal-aħħar fuq il-karozzi, l-infrastruttura li suppost qiegħda hemm għal roti mhijiex aċċessibbli. Mhijiex aċċessibbli għax fej saru bicycle lanes, eżempju, jibdew imkien u ma jwaslu imkien. Ġifi, jekk anka hemm tentattiv minn naħa tiegħi biex nuża l-bicycle lane, irrid nipperokkola ħajti biex nasal sal-bicycle lane. U jekk nibqa' ħaj nkun wasal sal-bicycle lane, meta tiġi fl-aħħar tagħha, ma twaslek imkien. Fejn twaslek? Jew ġo ħajt, jew ġo bankina, jew ġo junction perikolus li inti sintendi tibqa' għaddej u ma tistax tibqa', jew tittieqaf biex taqsam. Ġifi, the connectivity isn't there. Issa f'proġett bħal dan li inti qed tgħid li huwa Central Link, tkun priorità li inti jekk ħa toħloq netwerk għal roti, hemm dil connectivity. Sa jiena kont membru fil-NGO Rota, dak iż-żmien Bicycle Advocacy Group. U niftakar konna għamilna laqat mal-infrastructure Malta qabel ma bdew jimplementaw il-proġetti f'daw iltqajna magħhom ġo dal-boardroom, morna għandhom ħalluqa, ħarġuna daw il-mapep kbar mill-mejda, tipo ħanibdewaw, ħanamlu hekk u bdew jistaqsuna x'naħsbu. Meta mbagħad bdejna nixbdulhom l-attenzjoni li isma' di titranġa, di tissir hekk. Hemmhekk bdejna mbagħad naraw naqa' reżistenza. Immedjatament. Immedjatament iva. Però mbagħad konna qbilna irnexxinna. Fuq xi punti speċifiċi fejn kellkom dad Ngħidulhom diżgwiti. isma' hawnhekk irid ikun hemm link dirett. Però m'hawnx spazju, qedhom le mhux m'hawnx spazju, hemm spazju ma tajtu kollu lil karozzi. Eżempju, jew toħloq dil-junction. Meta dil-junction tista' tinħoloq naqa' differenti. Jiġri, kien hemm reżistenza mill-bidu at planning stage. Ġifir ma kienx konsultazzjoni, kien tipo. Le, rubber stamping, li aħna l-orġu ngħidu isma' konsultajna u tinsiex aħna hawnhekk mhux qed nikkonsultaw biex nieħdu xi pjaċir, qed nitkellmu fuq safety tan-nies. Ġifieri l-idea tiegħi li nkun commuting bir-rota huwa li isma' għandi familja d-dar tistennini kif għandu kulħadd. Ġifieri jien li qed nitlob xejn li huwa għaltu ma ħaqnix, ħlief li nkun safe fit-triq. Ġifieri dik iridu jiftakru n-nies, ġifieri we are playing with people's lives here. And if it's not safe, it's not attractive. And if it's not attractive, people Will choose not to do it. No. U jekk inti tmur Central Link illum u tagħmel count f'sija, tot kemm jgħaddu karozzi, kemm jgħaddu roti, probabbli jgħaddulek 5,000 karozza u forsi jgħaddilek ċiklist wieħed. X'imbagħad tiġix fuq it-television tippoppa u tiftaħar li isma' aħna Central Link sibna f'kollox u f'kulħadd. Meta clearly it's not working. Dik kienet narrattiva qatt ma kienet pjanata u żgur. Kien hemm narrattiva li isma' Central Link huwa proġett li jaħseb fil-mezzi ta' trasport alternattiv, hemm l-itwal bicycle lane ta' Malta. Meta mhix vera, l-bicycle lane tinqasam xi 10 biċċiet. X'qas kienu kapaċi nippjanaw proġett ta' 50 miljun li għandek lane wieħed connected. Hemm ħafna biċċiet perikolużi biex tasal u taqsam. Anka jiena sempliċement minn Ħażebbuġ biex ninżel Ħattart. Dak il-link m'għadux jeżisti. Kieku jiena student tal-Università u temmu bir-rota kif għamil 3 snin nagħmel.
nispiċċa jrid ngħaddi minn ħal-qormi minn flok, għax ħattar tal-ħal-balzan sar perikolu Swiss. Irrid not ngħaddi wrong way, insuq in-naħażina tat-triq, titoqgħod tieqaf u taħli l-ħin tistenna meta qabel kont, eżempju maġna, tasal l-università f'kwarta ma ħażebux bir-rota u issa qed naħli 5 minuti oħra, 1/3 of the time, biex tipprova taqsam bla ma toħloq iktar periklu. U ovvjament hija aktar infurjanti meta n-narrativa fil-medja hi li Żgur, gidba, isma' aħna għamilna daw il-konsiderazzjonijiet sabiex. U għalhekk irid ikun hemm policy, għax tinsix daw il-proġetti saru f'kuntest f'ambjent fejn il-policy tant meħtieġ li jiġi maħluq qabel ma tibda, għaż biss jeżisti. U għall-impolicy qed tirreferi hawnhekk. Għas-cycling policy f'dak każ. Issa xi Malta darba m'għandix cycling policy? bħalissa m'għandniex le. Dal-waqt ikollna u daqt nisimgħu biha, imma naqatu lejt ġan faqna 700 miljon fuq it-toroq. Ġi se nagħmlu sa nerġgħu nkissu kull mem biex nirranġaw? Ma nafx. Inti anke eżempju bħal Marsa li huwa l-proġett li jaqgħad is-sawt man-nord ta' Malta. Saħalli jien ma tantx inħobb nuża dal-connotations għax fil-verità Malta tanti żgħira. L-idea li toħloq li tgħid isma' tas-sawt u tan-nord isek qed tipprova toħloq distanzi fit-tisti li ma jeżistux fil-verità. Ma dik diġà taqta' qalb in-nies li isma' ta' jiena mis-sawt u qed nitla' sal-belt kemm hemm bot. Il-Marsa connectivity fejn tidħol rota m'hemmx. Għandek bicycle lane fuq naħa, però ma twaslekx fejn tixtieq, ma twaslekx il-ħamrun, ma twaslekx raħal ġdid. Għandek il-liftijiet biex taqsam, again. Ġo l-lift toqgħod rota waħda biss u tistenna 30 sekonda jekk issib il-lift jaħdem biex titla' mbagħad tittaqsam il fuq. Dal-lift rarament jaħdem. Iktar ma jaħdimx milli jaħdem. Imma immaġna inti Enajdu jaħdem, jaħdem. Sewa. U jaslu sal-lift 10 ċiklisti fl-istess ħin. Ġifieri qed nistenna 10 minuti biex jmiss lili biex nitla' fuq dal-lift biex naqsam u mbagħad nerġa' nistenna biex nerġa' ninżel. Ġifieri vjaġġ ta' kwarta f'daqqa waħda jiddupja l-ħin. Da kollu għax jew ma ħsibniex f'infrastruttura fejn ħloqna link dirett at ground level. Għax ma rridux intelfu l-flow tal-karozzi. ċinti automatikament ġa tafawk fil-ġemp li inti mintix priorità. Sammaġna, qed naħdmu għal dak il-30% fejn għandek eluf ta' nies qed imorru l-belt bir-rota u għandek dal-lift. Għax mingħajr il-lift ma tistax taqsam il-Marsa. ċawelna. ċi għas kien hemm konsiderazzjoni at planning stage. Tagħmel requests, tiftijem fuq ċertu affarijiet u mbagħad they get sidelined. Alla tibda tgħid isma' hawn xi ħaġa mhix qed tagħmel sens. Jisu hemm id moħbija li qed tipprova dik il-kultura li tant irridu tinbidel tibqa' status quo ma tinbidilx. Kien hemm pajjiżi oħrajn li kellhom l-istess problema tagħna ta' kultura li eventwalment irnexxielhom. Mawra salħadnu ta' Derek mhux transazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tgħaddi fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Ħafna bliet fil-Mediterran li għandhom kultura pjuttost Maltija. Ġifieri jħobbu l-karozzi, għandek klima naqas ħuna, hemm it-tlajiet ukoll. Qed jagħmlu avvanzi ta' kuraġġ, ġifieri anke Sqallija u hemm ċertu bliet ġol Italja. Anke fl-Afrika ta' fuq hemm postijiet fejn qed jibnu cycle lanes. Ġifieri interessanti ħafna. Ġifieri vera m'hemmx skużi. Il-potenzjal qiegħed hemm, ġifieri nirridu nibdew qed ngħidu mill-infrastruttura. Però l-ewwel kien hemm Paolo li hemm inċentiv għal dak li jkun jekk jixtri rota dawk jeżistu. Inċentivi diġà x'inti tista' tixtri e-bike li hija rota pedelek li kollha betri magħha li tassistik waqt li taqdef biex tirbaħ it-tlajiet li tkellimna fuqhom. U hemm inċentiv li il-Trasport Malta jtuk €650 lura
ċfi jekk tixtri e-bike tiswa 2000 euro jew 1000 euro. Pratikament kważi neħejt nofs il-prezz fuq dal-inċentiv. U dawn huma cashback. Iwa. U kien hemm interess fuqhom, jiġifieri n-nies kien hemm min tħajjar, kien hemm min xtara. Pers intendi, jekk m'hemmx the missing link, l-infrastruttura u l-planning. Hemmhekk, ġifieri, hemmhekk qed neħlu. Hemmhekk qed neħlu. L-infrastruttura li għax hemm ħafna, ġifieri hemm ħafna benefiċċji għax jekk inti qed tgħid li jisma' l-commute fiqsar ħin. Tu il-commute tista' tgawdi għax inti tista' tgħaddi naqra qalb ir-raba. Hemm l-element uman. Hemm l-element uman. Apparti minn hekk. Tifranka l-flus. Qed tifranka l-flus tal-fuel. Din nifranka l-luf ta' euro kull sena. Dak il-flus jew nivvjaġġa nsifer bih, jew nixtri xi kamera, jew noħroġ. Għax int videografer hum. Iwa. Dak huwa l-impjieg tiegħek huwa videografu. Self-employed fuq filmi. Minn hemmhekk tafu l-Marko jidhirli. Ejja. U l-Johan. Johan tifel ta' dolur dak zabbuġi u għole. Niskbar. Dak vera fuq nħobbu anka l-familja tiegħu. U meta nitkellmu fuq planning ukoll, mhux qed ngħidu biss bicycle lanes. X'fi eżempju inti f'lokalità ngħidu ħażebbuġ biex tibqgħu mat-tema. Imma nistax nagħmel bicycle lanes fit-toroq residenzjali għax huma diġà d-doroq minnhom infushom. Allura x'tagħmel? Inti tnaqqas is-speed tal-karozzi. ċi barra minn Malta li jagħmlu fl-ambjent urban iwaqqgħu l-speed tal-karozzi għal 30 km fis-siegħa. Biex inti awtomatikament min qed jivvjaġġa bil-rota qiegħed on a level playing field ma' min qed isuq fejn tidħol veloċità. Għax fejn jinħoloq periklu. Meta għandek vetturi għaddejjin b'veloċità ħafna ikbar ħafna ora minn tal-roti. Allora meta għandek main road hemmhekk tagħmel bicycle lane għax toħloq segregation fiżikali bej roti li għaddejjin b'25 km fis-siegħa u għandek karozzi għaddejjin b'60, 70, 80 km fis-siegħa. Fl-urban fej mhuwiex possibbli toħloq bicycle lanes, toħloq safe corridors fej inti twaqqa l-speed tal-vetturi privati tal-karozzi f'livell ġust. U dak huwa agreed li huwa 30 km fis-siegħa. Sa ħafna mit-toroq residenzjali f'Malta huma 50 km fis-siegħa, 60 km fis-siegħa. ċfinti, għala voja suppost huwa post safe. Qed tibża toħroġ minn darek xorta. It-tfal ma tafdaħħomx barra, anzjan jaħsibha darbtej jekk għandu jaqsam it-triq. Dik tista' tagħmilha immediately, m'hemmx bżonn flus biex tagħmilha. U xorta dawk l-affarijiet mhux qed isiru. U x'in il-motivazzjoni għalfejn ma jsirux? Għax daw affarijiet li aqas il-car lobby, spex ta' mhux se tiddanneġġa għax xorta tista' tuża l-karozza. Sempliċement naħseb bħala mindset. Aktar disciplinat. Hemm element ta' disciplina li naħseb bħala pajjiż għadna kemm xejn lura f'kollox. U dik hija riflessa fit-trasport u fit-toroq sewwa. Hemm element ta' nuqqas ta' għarfien, tinsix ħafna maġġoranza assoluta tan-nies li jieħdu daw id-deċiżjonijiet qatt ma saqu rota f'ħajjithom. Ċfin kif nista' nippretendi li bniedem li qatt ma saq rota f'ħajtu ħajiddiżinjali triq biex insuq il-rota komda. U inkredibbli kemm strument daqshekk sempliċi daqs ir-rota jista' jsolvi daqstant problemi. Jiena konvint li tista' solvilna l-problemi kollha fej għandu x'jaqsam it-traffiku u l-sfida tal-parkeġġ. Tantu hekk li proġetti bombastiċi pal-metro li ġieli taqqa tissemma jiġu redundant qabel ma tibda timplementhom jew tibda tħaffi. Għax ir-roti u l-moturi jisolvu ilek dil-problema qabel. Anka għas-saħħa tal-bniedem fis-sens li inti qed teżerċita ruħek. Mhux hekk. Aktar minn hekk, Malta jidher li għandna rata għolja ħafna ta' mart pulmonarju. Mart respiratorju, obesità, stress. U l-mart respiratorju, speċa ma nistax nimmaġna li dil-konġestjoni kollha tal-karozzi tgħinhom. Naħseb li. Minnu mweħħel fil-karozza u iktar espost għal dak id-duħan u tniġġis għax ħafna drabi huwa wieqaf fit-traffiku l-arja mniġża tidħol mill-ventijiet u inti wieqaf, allura awtomatikament dak dieħel ġol pulmun tiegħek. U qed iddaħħan il tawarajk.
meta tkun bir-rota inti tibqa' dej u bħala level tiegħek fit-triq inti qed ħarira ola mill-exhaust tal-karozzi. Apparti minn tix qed tiddaħħan. X'inhi r-rata sabita Kull sena nitilfu xi 600 ruħ għandu kun għal-mart respiratorju. mart respiratorju. Malta in Minħabba itself pollution. already has Iktar li mietu nies bil-COVID. has Put it in a context. significantly high rate of respiratory illness, with around 15% suffering from such diseases, while roughly 1.5% live with a severe condition. When it comes to chronic asthma, there are roughly 5 new cases per day. Bħala mwiet, isma l-ewwel semmejt se jaħtlu proġett bombastiku tal-metro. Tal-metro. Jifri, inti daw il-soluzzjoni tal-mass transport li ħafna nies li forsi jistħajlhom naqa' viżjonari jaħsbu li dik hija soluzzjoni. Anka per eżempju l-PN issa net l-idea Tat-trem differenti għax almenu hija fuq livell tal-art, ġifi m'għandekx għalfejn tħaffer dak l-ammont dak il-volum enormi ta' ġebel u mbagħad tittarfej ħadd titfaħħom jekk ħadd tagħmel land 5 deaths a reclamation. week. Skużani, bro. 5 deaths a week and a €2 million bill. Malta's air quality should be a serious public health issue. Jesus fuck. I would treat it as a pandemic. Fis-sens Which jekk it is. vera rridu nagħmlu il-bidliet meħtieġa n-nies idu jifhmu kemm l-affarijiet huma serji u allarmanti ġipu di qed tiswina saħħitna. Ma nafx, bro. Stija. Ovvjament, the cultural shift kieku tejn ħafna fuq għatta bnadi. Ma zom, għax għamilt digressjoni. Ġiri, inti fuq fuq daw soluzzjoniet mass transit, mass transport, whatever. X'taħseb? Ma naqbilx magħhom. Proponiment. Ma naqbilx eżempju ma' metro, So, għax m'għandniex għalfejn naslu sem. Għax hemm soluzzjonijiet eħfef, irħas, short term li huma effettivi kif qed nitkellmu fuqhom. Għaliex għandi naħli 40 sena minn ħajti nistenna sakemm jitħaffer dal-metro biex forsi jibda jonqos it-traffiku anke fl-istudju li ħareġ. Il-modal shift ta' nies li ħaj jonqsu karozzi kien xi 5% jidirli. Xi da jafu anke kisir metro id-dependenza qawwija fuq il-karozzi ħadd tibqa' hemm ġas ħajkejterjaw għal surplus ta' nies li mhux ħajqogħdu f'karozzi għax m'hawnx spazju, allura jridu jirriżultaw li jużaw il-metro. 5% biss. ċaġek kienet jidirli. U 5% fil-kuntest ta' kemm tikber il-popolazzjoni. Għal-proġett li jiswa ġiex biljun jew kemm hija redikola. Ma tinstema Il-kuntest idea wiesa' grandjuża Ewropea u speċta hemm ħafna mill-lat ta' marketing nista' nifhem għalfej għażlu l-speċta. Le, nis jimpressjonaw ruħom. Xek, xossom speċta dan U huwa inti passi meta tmur barra tuża l-metro, hemm sistema ta' roti u ta' mixi u rapid transport, ġifi għandek tal-linja għandek il-bendi buses u għandek il-bus lanes dedikati li daw huma kollha neqsin minn Malta. ċaħna l-ideja ta' metro li fottejna l-spazju kollu at ground level. Allora għedun ħaffru l-art. Il-karozzi ħanħallu għam ground level u ħanamlu metro taħt. Ma taħdimx jekk inti jekk toħroġ mill-metro f'nofs l-imwieħel u titmur timxi sa' għal-balsan, sa' tam ħatuża karozza mill-imwieħel għal-balsan jew ħatimxi jew tuża l-rota. Jekk ħatuża l-rota fejn huma fejn l-infrastruttura biex taqdi dak il-bżonn. Xorta ma teżistix. U dawn mhux affarijiet factor din sissa almenu f'proġett ta' metro. Għalhekk hija half-baked solution qed tifhimni? U di temminanti li għadek kifat li fotejna kollox at ground level? Ija, mela. Għalfej tarajek. Għax kull imkien f'gat bil-karozzi, kull fej tħares. Tipo jekk kien hemm raġuni wieħed għalfej nikkonsidra nitlaq mill-pajjiż kieku hija possibilità jew option viabli hija propju minħabba dan. Għax kull fejn tħares tara karozzi jiena li hija depressanti, tipo ma għandix fejn naħrab, m'għandix fejn niżvoga għax dejjem tittoqgħod attent li ħadd ma ħajtajrek, ħadd ma ħajoqtlok. Ġifieri inti fuq ir-rotta tkun anzjuż? Le, mbagħad dak huwa żvog biex naħrab minna, għax għadni free, għadni indipendenti, tipo fuq il-rota, tipo jiġri madwar jiena free. Fil-karozza inti hija ġo gaġġa tittaħrab imma mweħħel fit-traffiku, bat mhux minn hemm tibda l-road rage. Issa stenna naqra ħad tibda tolli naqqa temperatura.
tibda tara kulħadd tiddannat fil-karozza. Għax kulħadd irid jiċċaqlaq u jasal x'imkien u ma jistax għax jekk int għandek mitruħ ħarġu mill-lokalità fl-istess ħin għandek traffic jam. Ma sekonda xed tippunta li lej l-screen il-ħbi, ma. Were there any other options considered besides the proposed metro? Da xed naqrawek, bro. Dan huwa mill-website ta' metro.mt li nieda il-gvern. Emma l-fej fucking tajet biex Mela. Jiddi li f'dal rapport is-cycling assu konsidrat. Ħanaqraw il-soluzzjoni għadil. Għandek iktar idejġ di minni. Mela, yes, the consultants carried out a full study of the other options that are currently available, including bus rapid transport, monorail systems, and tram or surface light rail. Rotatijak smaf sor. And options. An options analysis was carried out and the metro was proposed as the most feasible, also in light of our narrow streets and car parking issues. Le, so as fucking Għataw album, tipo. Għataw album ċertifikat ta' falliment, tipo kifet nejdu, at ground level, hemm kollox dizastru, ħajkonna nħaffru għax ma nistawx immissu l-art minn fuq. Fuck up. Mela, isma, imma lilien mill-issues ta' trasport u l-konġestjoni u l-problema kollha li semmejna spiex ta' l-ambjent mod ġenerali tal-pajis. Naf li inti interessak fil-fatt il-konsil f'dawk dak il-qasam spiex, na? X'inhi l-istima tiegħek? Xiexi pala expectations. Le, bħalissa fej edin l-analizi tijak. Pala ambjent. Pala ambjent, hija. Naħseb pala pajis l-ambjent jgħat stat f'ir ħafna. Anzi, ħansaqsik mistoqsija aktar, speċali li tmur pass lura, un bat naslu għall-lista. Għalfej il-bnedmin jew ċittadin għandu jinteressaħ mill-qada tal-ambjent. Tlaqna? Snooker, nine bowling kunet namel xi ħaġa. The king of weights. Phenomenal talent. Taħqa simpatika tiegħu. Ringrazzja l-ommi tal-li ġabetni fid-dinja. Because I was getting homesick. And a real character. Well, I'm always positive. The money, the snooker, the pool. Pjuttost kalm. James favor. Ġifieri panixxawk. The talented potting machine. Għax l-ambjent jaffetwa il-well-being tagħna. ċfaħna pala pajis ħafna drabi fil-politika u fil-elezzjoni dejjem nitkellmu fuq standard of living. ċfiri int għandek income, għandek xogħol, kemm tista' tixtri u tonfoq, dak huwa standard of living. Issa qed nibdew nitkellmu fuq kwalità tal-ħajja. U dik tinvolvi l-ambjent, il-well-being, il-mental state tal-bniedem, l-arja li għanna postijiet fej u għet jistajmu għal-ħin ta' mistrieħ, mal-familja, lat soċjali, dik hija l-kwalità tal-ħajja. Sa dik hija mibnija madwar l-ambjent. Jekk int għandek ambjent b'saħħtu, għandek poplu li huwa b'saħħtu wkoll. Issa fil-każ tagħna l-ambjent dejjem kien ingħata baqa' fuq il-back burner għax dejjem iffukajna fuq l-ekonomija. Mentri fil-verità anti ekonomija u ambjent suppost għandhom imorru hand in hand. Imma aħna tipo ma sarx hekk. Ġifier aġevolajna żvilupp, ħafna drabi żvilupp bla pjan, ma kienx hemm pjan holistiku, u l-ambjent dejjem ingħata il-ġemp. U issa qegħdin f'sitwazzjoni fejn kif tkellimna trasport għandna diżastru totali. U ħafna mill-problemi ambjentali jduru ma dal-fattur. Għandek il-kwalità tal-arja, imniġza, ħafna drabi wkoll mħabba trasport. Spazji li huma naturali fil-pajjiż, ġifi as kampanja, ġifi art maħdum mill-bdiewa, art li baqa naturali kif dejjem kien. Dak qegħdin xi 10% jidhirli. U ħafna minnu huwa xari.
li n-nies għandhom impressjoni żbaljata li x-xari huwa wasteland, ma jikber xejn. Mentri hemm biodiversità rich ħafna fix-xari. Għandek il-widin, ħafna mill-widin huma f'stat ta' abbandun. Għandek ħafna speċi invażivi li ġew introdotti mill-bniedem li qed jagħmlu ħerba fuq il-pajsaġġ naturali għax jikkompetu dirett. Kif jaslu biex ikunu fil- Jew jiġu importati minn garden centers, jew xi ħadd idaħħal xi annimal bħala pet mbagħad taqbiżlu jitfgħu barra. Eżempju kellna hemm żvinġ partikolari kienu xaħat kienu għadbu fadira għawdex u nfirex madwar għawdex u issa sabuħ Malta, kellna l-crayfish ta' Chedwick Lakes li issa tinfirex fil-widin u għet jikkompeti ma' żvinġ indiġenu Malti. ċ'għandek daw l-affarijiet? Hemm relazzjoni predatorjali bej il-crayfish u l-żvinġ? Ma nafux. Probabbli sa kemm insiru nafu l-impatt ikun too late. X'inti speċi invażivi huma speċi opportunistiċi huma japprofittaw ruhom minn ta' stat ta' abbandun jew għandhom ċertu features li jaddattaw li jagħmluhom iktar b'saħħithom minn speċi oħra l jieħdu over. Anka fil-pjanti naraw hemm pereżempju pjanta jgħidu l-riġnu. Il-castor oil dik kienet daħlet bħala ornamental, ħarbet fil-kampanja u infirxet mal-widin. Kull fejn tara lilha titqaċċat biex neħħilha żerrija biex tipprova tnaqsilha l-firxa, ma tant tifrex malajr li kważi impossibbli biex tikkontrollahha. Eżempju. Għata ħafna ħin fil-widin inti? U f'dal-postijiet biex ta' Kważi kuljum. Kważi kuljum? Jew imur xi mixja, jew xi dawra bil-kelba, jew dawra bir-rota. X'issib fil-kampanja Maltija? Għalfej tagħmel għad il-għażla? To get away from everything, tipo. Għalla valja persuna soċjali ħafna nkun irrid naqaħin għalija. Maqtuħ minn kollox, nitfil mobile, nitfil Facebook, bla kuntatt ma' l-ebda persuni oħra, nosserva l-ambjent, nisma la safar jannu, nieħu ritratti. Għalija dik striħajt, dak li ktar ħaġa importanti fil-ġurnata. Sajkint għandek ħafna nies, ħafna traffiku, ħafna jgħat, ħafna storbju. Dik ovvjament timpatti l-ambjent u anka il-well-being tiegħek vis-à-vis l-ambjent li tipprova ssib għal-mistrieħ tiegħek. Jiena perswas li ħafna nies ma jifmux il-valur tas-silenzju. Le. U aħna għandna idea artifiċjali ħafna tal-ambjent. Aħna għalina n-nies jaħsbu l-ambjent huwa it-terf fil-roundabout. Jew li tmur taqali. Jew tmur tagħmel piknik f'xi ġemp ta' triq fuq it-tarmak. Huma riżultati għal fatt li m'għandniex ħafna spazji miftuħa jew li hemm huma mimlijin nies ukoll, it's a result. Fimt? Però in-nies l-arfin tagħhom fuq biodiversità u n-natura hija baxxa ħafna x'qatt ma tajnija valur. U jisu nis forsi ma jafmux għalfejn huwa importanti li tippreserva l-biodiversità u x'tista' tik mixja fil-kampanja u x'jista' jtik is-silenzju u x'jista' jtik li taqta' minn kollox. Semmejt li toħu ritratti ġifieri inti toħroġ bil-kamera naf li tagħmel il-bird watching. Il-bird watching dak huwa d-delizzju primarju tiegħi. Jiena minn tajta żgħira ta' 10-11 skoprejt la safar ħanibdew naqalura. F'Malta bħala annimali limitati ħafna ġifieri aħna bħala mammals l-iktar annimali għandna huwa l-fenek, ġifieri m'għandniex iljuni, tigri u daw l-annimali naraw fuq it-television. Għadu prevalenti il-fenek biex ta' ma tmur fil-kampanja ġili tinserta f'nik? Ejja, ġili, mhux ħafna. Hemm żminijiet partikolari meta tarhom jew ikunu iktar attivi u mawx kull imkien hawn ċertu irkejjen ta' Malta fejn huma aktar komuni u oħrajn fejn huma inqas. Li mu l-żmien fejn wieħed għandu l-opportunità jara iktar kajli reġgħet bil-mobile għadu ma ċalba. L-iktar naħseb fis-sajf, jidhirli fis-sajf l-iktar li nara. Sewa. Allura, il-fatt li
li aħna neqsin minn daw l-annimali tradizjonali li n-nis jassoċjaw ruħom magħhom, allora jisni automatikament mort għalla safar u meta bdejt ninduna niskopri kemm hawn speċi differenti ta' safar li nista' nara f'pajjiżna fuq dil-biċċa blata, jisna nfetħit li d-dinja totalment differenti minn dik li forsi n-nies imdawrin fiha. U l-hobby tiegħi li letteralment inqum kmieni filgħodu ħafna drabi qabel ma titla' x-xemx, noħroġ barra f'daw il-postijiet li huma frekwentati mill-asafar mħabba l-istat naturali tagħhom, infittex l-asafar u meta nsibhom narafhom, noddhom, jekk nista' nieħdilhom ritratt, jekk huwa sfu ta' ċertu speċi ta' ċertu preġju, ninforma sħabi oħrajn li huma birdwatchers pali u jiġu jarawh jew ma jċemplu li mur nara x'sabu huma. U inti kollox huwa mdawwar fuq il-kalendarju tal-asafar fejn għandek il-passa fil-ħarifa u fil-rebbija x'inhuma dal-passes. Inti l-asafar min-natura tagħhom jivvjaġġaw biex jigawdu minn ċertu klima, ċertu temp aħjar, ġifi fix-xitwa meta fl-Ewropa jkun hawn kesħa kbira, ħafna asafar, miljuni ta' asafar, jinżlu lek lejn l-Afrika biex jigawdu xitwa iktar sħuna. Umbat meta ġejja rebbija u s-sajf sħana ħafna fl-Afrika jerġgħu jitlaw lek l-Ewropa biex jibejtu. Il-fatt li Malta qiegħda f'nofs il-baħar kontinent tal-Ewropa fuq naħa u l-kontinent tal-Afrika fuq naħa, ingawdu ħafna daw l-asafar li qed ipassu minn fuqna biex imorru posta l-ieħor. Allora jiena fi żmien il-passa li tkun tal-rebbija bejn Marzu, issa tibda l-passa, sa Mejju, u mbagħad anka fil-ħarifa minn Settembru sa Novembru, ikolli dal-ġen biex noħroġ biex infittex daw l-asafar li jkunu għaddejjin minn fuqna. U daw mhux ħajqogħdu jistennewk. Ikun kollhom dill-għaġla biex jgħaddu, jekk rajthom, jekk ma rajthomx. Ma rajthomx. Jiġri ma jifqux hawnhekk sempliċement huma. Jekk jieqfu għal ftit sigħat, ftit minuti jew ftit ġranet l-iktar, mbagħad jaħarbu lem. Jibqgħu għaddejjin. Ftit huma l-asafar. Kbar ikunu daw. Xorta ta' asafar. Minn kull tip ta' ġvet nitkellmu fuq asafar żgħar huma d-daqs ta' pittiros, jew bufula jew asfur tal-bejt dak id-daqs u mbagħad titkellem li asafar li huma bħal flamingos, ajkli, irsieset li huma asafar grandjużi ta' ċertu. Irsieset x'inhuma? Preġju. Asfur li jkoll il-ħut. Kun twilon u bil-munqar u l-barra. Daw eżempju tarhom fil-qtajja mal-baħar. U noħroġ dak huwa l-iżvok tiegħi, ġifieri fin-niċċa tal-ambjent sibt niċċa oħra tal-asafar. Dawn volumużi daw l-asafar grandjużi li qed issemmi. Ġifieri jekk wieħed joħroġ u jagħmel birdwatching, l-opportunità li jara dat tip ta' asafar. Hemm ħeda. Hemm element ta' stennija, hemm element ta' tfittxija, hemm element li taraf u tifhem kull speċi ta' asfur x'tip ta' ambjent qed ifittex. Eżempju, pittiros ifittex postijiet bis-siġar. Il-merill, l-asfur nazzjonali, ifittex l-irdum mal-baħar. Jiġifieri mhux ħamu nfittex merill għal bis-siġar għax mhux ħansibu hemm. Xi kull asfur għandu l-ambjent tiegħu. Sewa. Jekk inti tifhem il-valur ta' dak l-ambjent, iktar għandek ċans tfittex asafar differenti. Ċfinti tibda tinduna li fl-ambjent hemm katina. Bniedem li ma japprezzax jew qatt ma kellu l-opportunità jifhem dik il-katina ħajsiba ħafna tqal biex jifhem il-valur tal-ambjent per se waħdu, l-relazzjoni tal-ambjent mal-bniedem u għaliex il-bniedem għandu iħares dak l-ambjent. U il-volumi ta' daw l-asafar ma' żmien naqsu jew baqgħu l-istess? Hemm ċertu speċi trendu għalija jonqsu għax l-impatt tal-bniedem fid-dinja hija kbira. U l-impatt fuq daw l-asafar u l-ambjent tagħhom dejjem qiegħda tiżdied. Xi anke jien fil-lifetime tiegħi għal volja għadni żgħir, ċertu asafar li kienu komuni meta kont tifel jiena, illum naqsu jew tittamel iktar effert biex issibhom. Imbagħad tibda taqra u tfittex riċerka minn barra,
tibda tinduna li daw fil-pajjiżi fej bejtu fl-Ewropa qegħdin jonqsu ħabba l-intensività fl-agrikoltura, ħabba l-kaċċa, ħabba t-tibdil fil-klima, ħabba t-niġġis bid-dawl, ċfem hemm ħafna fatturi. Il-tibdil fil-klima affettwata għal-passa? Skull it-taffetwa. Inti jekk qed jinbidel it-temp, għasfur jista' jħoss ħtieġa iktar li jpassi, jew inqas ħtieġa biex jipassi. Għandek dawk l-asafar li jaqsmulek id-deżert dejjem qed jiżdied u jespandi. Allura iktar ma jespandi d-deżert, iktar għasfur irid itir biex jaħrab mid-deżert u iktar ma tespandi, iktar iżjed iċ-ċans li dan l-asfur ma jirnexxilux. Għandek l-agrikoltura. Jiġi eżawst ġifieri u ċedi. Imutu, tas kemm imutu miljuni ta' asafar imutu b'mod naturali. Umbagħad daw il-pressures. Inta għandek jisu logħba ta' survival of the fittest, li għasfur ta' ftit grammi jaqsamlek 2000 kilometru f'3 ijiem. Hija xi ħaġa li Fabio Spiteri ma jista' jagħmilha, fimt? L-ebda bniedem ma jista' jifhem daw il-meravilli. U f'Malta għandna xi 400 speċi li 280 minnhom huma rekordjati regolari. Per esempio, insenilu rajt kważi 200 speċi f'sena. Sissa dis-sena rajt 70 speċi, sala tibda l-passa jibdaw jiżdiedu id-diversità ta' speċi u tibda titla' bil-mod il-lista. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Interessanti, hobby sabiħ ħafna ġifieri. Dinja sieħa differenti, ju. Ekaw min jixtieq li qed jismana jifhem u jesperjenza iktar dal-hobby li tosserva l-asafar. Min fejn jibda? Jew jikkontattja lili, jew jikteb il-BirdLife li huma laqda ewlenija. Parti mill-BirdLife. Membru magħhom. L-irwol tal-BirdLife eżatt x'inhu? Il-rol tal-BirdLife hija NGO, hija NGO ambientali u hija l-eqdem NGO ambientali f'pajjiżna. Dis-sena tiċċelebra 60 sena. Li twildet fin-1962. Sa dak iż-żmien l-arfin fuq l-ambjent f'pajjiżna kien prattikament zero. Għalhekk kien ħass il-bżonn li titwaqqaf din l-għaqda li tqajjem kuxjenza fuq il-ħarsin tal-asafar u l-ambjent. U l-rol tagħha huwa li tipproteġi l-asafar, għandha l-riservi, l-għadira, x-xemxija, s-semar u issa tas-salina li xogħla hi li toħloq ambjent naturali tippreservaha biex l-asafar jistgħu jagħmlu użu minn dak l-ambjent, hemm minnhom anke jbejtu għax la ma jitgerfxux la huma protetti hemm ma jsibux jitellifhom jipprovaw jibqgħu hemm u jbejtu. Mbagħad għandek ħafna jużawhom bħala stopover waqt il-passa minn post tal-ieħor. Ma postijiet sbieħ ħafna int qatt mort. Jiena jidher li meta kont żgħar kont msieħeb mal-BirdLife naħseb niftakar nimur is-santwarju tal-Għadira, niftakar nimur u mbagħad immorru daw il-passiġġati insomma u jidher li mal-BirdLife. Daw meta kont issieħeb magħhom kienu jibgħatulek gazzetta tad-dar. Il-ħuttafa. Il-ħuttafa. Ejja. Lek, kont u bat reċentament mort santwarju ieħor. Lejl inħawi ta' xi werza hemm nieħret isma'. Wara x-xemxija. Wara l-kiosk tax-xemxija. Is-simar. Is-simar dak. Is-simar jgħidulu. Reċentament ħadd titfal hemmhekk. Daw kienu wastelands, postijiet abbandonati u l-BirdLife kienet ikkarigata li tieħu ħsiebhom min-naħa tal-gvern tipo bħala stakeholder u inbidlu f'oażi żgħar qalb tal-ġent ta' konkos u bini fejn għasfur jista' joqgħod u bniedem jista' jmur u jistieħu japprezza daw l-asafar bla ma jtellifhom prattikament inti l-guest
Mor namluha, bro. Meta trid. Mor namluha, ġib it-tfal, ovvjament, għax naħseb tajjeb li. L-tfal jiġġennu jgħattu gost. Tipo, U tajjeb li jarfu li hemm eżistenza differenti li l-len mill-ġenn urban li issa huma draw fieħu. Jindili li taffaxxinani li spiex ta' meta titgħallem li inti tista' tieħu esperjenza ta' dinja li qiegħda fid-dimensjoni tiegħek ma peress li ma tfittixix biex m'għandekx aċċess għaliha kull ma tagħmel tħares. Aħna fejn jidħol safar sfortunatament Malta it-tendenza dejjem hi li jekk nitkellmu fuq l-asafar jew qed noqtluhom jew qed naqbduhom. L-idea li inti toħroġ u tosservhom ħajjin u ħielsa għadha xi ħaġa ta' kunċett ġdid. Konsensazzjoni kemm popolari di bird watching? Kemm qegħdin speċna fl-għaqda? Fem pala membri fil-BirdLife naħseb hemm xi 1000 ruħ li huma paid up members li actually joħorġu bird watching nitkellmu fuq ħafna inqas. Ħafna inqas. Huwa relattivament grupp żgħir ta' nies qed jikber bil-mod per jista' jkun ħafna ikbar. Tagħmel ħafna minn dawn l-affarijiet inti ta' li għandhom bżonn jiġu ndukratina iktar biex il-ħajja, il-quality of life timxi l-qoddim. Kull sena I make it a point li s-safra tiegħek insifer darba f'sena ħansifer biex imur nara l-asafar. X'fissemmilix concerts jew football jew shopping, ħamur fejn m'hemm ħadd u ħanoqgħod nfittex l-asafar. Dak il-holiday tiegħi. Dejjem? Ejja. Ġri, m'għandekx lilin mill-politika. Tu paċenzja bija tfajla ovvjament. Għax kont titmur shopping jew xi ħaġa. Maġġa taslu għal kompromessi, mhux hekk. Tissib kompromess mbagħad. Tasal għalih, nimmaġina. L-aħħar inti diplomat, ġifieri fuq il-mejda. Dal-għodu tkellimna ftit fuq din is-sistema. Iwa. Kifetlek aħna Malta il-tradizzjoni fejn jidħol safar dejjem kien li noqtluhom. Ġifieri f'Malta hawn xi 10,000 kaċċatur u id-drawwa dejjem kienet li fi żmien tal-passa, f'tal-ġen tal-passa, li inti toħroġ biex tispara u taqbad daw l-asafar. S'għandek ġiex binari, għandek il-kaċċa li jsir għall-ikel. Aħna tinsix sat-tieni gwerra dinjija, il-maġġoranza tal-kaċċa kien jsir biex inti taqbad l-asfur biex tieklu. Għax kien hawn nuqqas ta' laħam, kien hawn laks. N-nies kienu joħorġu barra biex jaqbdu l-asafar biex jittieklu. ċvet nitkellmu pereżempju fuq il-gamiema, fuq is-summina. Kien bżonn ta' bil-fors. U mbagħad sintendi wara t-tieni gwerra dinjija il-poplu beda jagħmel avvanzi, kien l-ekonomija tikber, nies bdew jaħdmu. Allura l-kaċċa bdiet issir sa pastime. Kien hemm element ta' kaċċa għall-ikel. Però mbagħad beda jidħol ħafna l-element ta' kaċċa għall-vetrina. Li inti bniedem joħroġ joqtol asfur, jaqbad asfur biex jibbal smaħ biex jitfaw fil-vetrina tiegħu. U f'Malta kien hawn ġen kbir fuq dil ħaġa. U daw il-vetrini ikun fihom kull tip ta' asfur, anke dawk li huma protetti, li mhux suppost jinqatlu. X'fint għandek asafar li huma game birds li f'ċertu staġuni partikolari b'regoli stretti, suppost, tista' taqbadhom għall-ikel. U mbagħad għandek oħrajn li huma protetti s-sena kollha, jew għax huma asafar li p-popolazzjoni tagħhom hija ħafna iżgħar, jew għandhom iktar valur fl-ekosistema. Dawn huma protetti dejjem, pat-tajr tal-priża, pal-irsieset, pal-ħafna asafar tal-ilma, dawk huma kollha protetti. Però kien hawn ġen kbir fuq il-vetrina. U kien hemm sfortunatament numru ta' persuni li kienu jħorġu biex joqtlu daw l-asafar. Imma kienet illegali jew biżmien saret illegali?
Bizmin bdew jitlu liġijiet, ġifi kellek fis-70s u 80s bdew jitlu daw liġijiet ħafna minnhom li kienu ġildu għal dihom il-bird life biex jitlu, għax fi żmien meta nħolqot il-bird life daw l-affarijiet ma kienux jeżistu. Going back to 30 years ago, tant kien hawn problema kbira bil-kaċċa legali li fin-98 u f'2003. 98 minn gvern laburista qabel l-elezzjoni. U 2003 minn Partit Nazzjonista qabel l-elezzjoni referendum tal-Ewropa. Għamlu li jgħidulhom amnestija fej bniedem kaċċatur jista' jiddikjara la safar kollha protetti li qabad illegali f'dil lista biex tipo jiġu reġistrati. Biex jissanzjonahom l Eżatti, tipo tant għandna problema kbira, ma nafx minn fejn ħanibdew. Almenu nkunu nafu xaw. U fl-ewwel amnestija f'1998 kienu ġew iddikjarati 250,000 għasfur protett. U 7 snin wara meta saret it-tieni amnestija ġew iddikjarati 280,000 għasfur protett. 500,000. X'fejn nitkellmu fuq iktar minn 500,000 għasfur. Imma x'ġara? Daw la safar li ġew iddikjarati qatt ma ġew verifikati. Ġin tiġi ġew mallija, inti dilettant tal-vetrina, tikteb 5 kuċċardit, 5 flamingos u 5 ajkli. Meta int fil-verità fil-vetrina tiegħek għandek 2 kuċċardit, 2 flamingos u 2 ajkli. Ġifinti, il-lista kważi spiċċat, a wish list. Ma kien hemm Ta' safar li għadek. Ma kien hemm ħadd li kun jmur jara il-vetrina ta' dali jkun ġifieri spot checks bħalma jsir pereżempju fl-Olympics li spiex ta' ma jtestjawx il-kulħadd. Ma kienux saru. Xejn. Allora nħolo dal-fake supply kien hemm inflation. Jisu 30% ta' dak li ġi ddikjarat kienu għadu ma jeżistix. Ta' safa li kienu qed jaħsbu li għadhom jridu jinqatlu. U għalhekk sallu l-ġurnata għatanna problema kbira ta' kaċċa illegali għax fej kellek il-ġiex partiti ħolqu daw l-amnestiji biex jirreġistraw la safar balzmati li jew. Qatt ma ġew verifikati. Allura kien hemm min għamel over declaration biex lajkla li qabad ġimgħa ilu iddaħħalha fil-vetrina tiegħu biex imbagħad jekk jiġu l-awtoritajiet jiċċekkjaw ilu sma' jien għandi qiegħda fil-lista di. Qiegħda. Ma nqatlitx 20 sena, nqatlet ġemilu. Kellek min iddikja kif suppost ċfi qal għandu 30 għasfur imma meta jfettillu jista' jarmi xi ħaġa antika u jdaħħal xi ħaġa ġdida floka. ċfi you are always replacing what you have. Kellek min iddikjara kiteb eżempju ajkla biss. Għaw ħafna speċi ta' ajkla. Imma huma speċifikax lim speċi ta' ajkla hi. Ħallija vaga apposta x'jagħmlu. Għandek min jissifirlek barra, imurlek l-Eġittu, is-Sudan, l-Arġentina, iħallsu eluf ta' euro biex imorru f'dal postijiet. Hemmhekk ma jeżistix infurzar. Jagħmlulek herba, jaqbdulek ajkli tal-Afrika li jkunu protetti u rari u qed jonqsu. Jiġu traffikati lura Malta. Kif jaslu Malta? Bl-ajruplani, bid-dajes, b'xi mod jaslu. Iddaħluha fil-vetrina, jekk inti tiġi dil-ajkla, qiegħda mniżla ajkla tan-98. Imma tkun xi ajkla tal-Afrika li mort taqbad sena ilu meta mort btala sin. Imma m'hemmx mod li wieħed jistudja kemm ilha mejta t-tajra? Le m'hemmx mod. Ma teżistix, xjentifikament imkien ma teżistix. Jekk inti jasfu u ġim maqtul reċentament u ġib balzmat ħadd induna li huwa sabiħ. Jekk titfalilu għasfur ta' 30 sena ilu ħatara differenza. Imma jekk inti qiegħed timniżel fil-lista u qiegħed hemm m'għandi l-ebda provi li nista' nuri li isma' dal-asfur
Sa minn meta l-EMS ġiet stabbilita, lan kien wieħed li l-enerġija fid-dar tiegħek tiġi ġestita bl-akbar effiċjenza possibbli permezz ta' pannelli solari, solar water heaters u firxa ta' prodotti oħrajn li jistgħu jifrankawlek sal-1200 euro fis-sena. EMS, Energy from out of this world. Ma jistax isir xi xorta ta' autopsija bħalma taf kif tara CSI għal tara katavru jiġi tabiba bil-ġagaga jgħidlek dan qatel flasha u kwart tal-bira. Le, ma taħdimx hekk, sfortunatament. ċvedi li jrid isir sempliċi ħafna, jrid isir tegin tal-asafar kollha li hemm f'daw il-vettrini. ċfint għandek 500,000 asfur qegħdin ġo 7,000 vettrina u jrid isir tegin individwali daw literalment jaqbdu jisa ċippa klip u teħel ma s-sieq l-asfur. U inti ma tistax taqalaw blebda mod. Tikser sieq l-asfur li. U ma tistax titfasi iħor. Ek tagħmel tegin. U di ma sarriċ. U sakemm issir. Biex tittegja 500,000 fucking asfur. Tibda. Aħna kien hemm tentattiv li jibdew u mbagħad kienu waqfu. Jiġifieri ma kienx hemm il-widni politika li dil ħaġa ssir. U sakemm issir, sakemm nibdew, ħanibqgħu nisimgħu biqtajja ta' ajkli u flamingos u storks li jiġu Malta u jinqatlu. Ikun hemm ħafna minn daw il-flamingi u storks eċċetra li jinqatlu u qatt ma nsiru nafu? Skur dak li jidher fil-medja, dak huwa the 1% tip of the iceberg. Fil-verità jinqatlu ħafna iktar ġifieri. Qatlu ħafna affarijiet li ma tkunx taf, jew tisma' bihom, jew qatt ma tisma'. Fem daw ikunu għasafar prestiġjużi u rari, ġifi l-ġen biex taqbadhom huwa xumma safar rari. Ġifi mhux ħanoħorġu għada ħanorik stork, li tkun ġraja li tiġri 4-5 darbit fis-sena. Tifhem? Imma meta tiġri jkun hawn dal-ġen biex jiwaqqawhom għall-ibbal smar. Minħabba li hija daqshekk rari, ma jfissirx li organizzazzjonijiet bħal BirdLife kif jaraw stork ikun speċa jindunaw mal-ewwel u għal daqstant iħarsu għawat li tkun passi fuq Malta. Meta s-sir taf bijom ek tagħmel iwa. Imma wasalna f'sitwazzjoni li tassess daw la safar, tipo turi kemm is-sitwazzjoni hija allarmanti. U kaċċaturi li talmu ta' ġifieri nkunu ċari hawn min edukaw ruħu. Però fadal dil-problema li qed tiġġustifika tal-ġen dal-inċentiv biex tkompli tkisser liġi li inti batta asfur protett u ħsiltu f'dis sistema biex iġibu leġittimu. U din hija problema li il-politikanti ma jitkellmux fuqha. U l-pubbliku ġenerali naħseb ħadd ma jaf li teżisti dil-problema. Il-BirdLife ila titħambaq fuqha, però jidher li s'issa m'hemmx riedni politiku li dissi. Sa di għandek nies kompetenti li huma esperti għax inti sintendi asfur tittarfu, mhux ħadd mur int u tagħmel tagging ġo vettrina għax inti ma tafx la safar mhux ħadd tarafhom, ma hawn nies li huma esperti u mhux qed jingħataw il-riżorsi u l-għodda biex dal-proċess jibda. Speċa l-inċentiv li ma jtuhomx l-għodda speċa hija pjuttost ovvja le? Fis-sens li l-lobby tal-kaċċaturi b'saħħtu. Mhux hekk ifhem da li qed nagħmlu in-natura tagħna la safar f'dal-każ qed spiċċaw bargaining chip bil-biża' li ma nitilfux voti biex naġġevolaw grupp żgħir ta' nies li l-gost u l-pjaċir tagħhom huwa li jqumu fil-5 ta' filgħodu biex joqtlu t-tajr protett. It's quite sad when you think about it. Imma teżisti u nitkellmu fuq l-open spaces u fuq l-ambjent. Dik il-biża. U l-iktar affarijiet li nistgħu nagħmlu biex vera jkollna ambjent sabiħ mhux qed nitkellmu fuqha. Imma dik il-biża li qed nitkellmu dwarha tal-partit li jitilfu l-voti jekk jimplementaw dan ix-xorta ta' policies li jibda jsir it-tagging, pereżempju. Jibżaw jitilfu daqstan voti. Ġifieri daf moħħ il-partiti tant qed isir din il-kaċċa legali tanti prevalenti li jekk jimplementaw din ix-xorta ta' policy ħajjitilfu ammont ta' vot daqshekk imdaqqas, ġifieri daqshekk prevalenti di. Hemm dik il-perċezzjoni, ma naħsibx li hija kbira daqshekk li tipo ħadd ieħor li m'hawnx nies li huma willing jivvotaw favur l-ambjent u policies li jħarsu daw la safar, eċetera, tifhem. Però aħna dejjem
hemm it-tendenza f'dal-pajjiż li min jagħmel l-iktar ħoss min l-iktar joħroġ ta' bully u li jeddet jasal u jiġi premjat. Fimt ġifieri min ma laħaqx l-amnestiji, ġifieri eżempju jien għadni żagħżugħ jien 26. F'2000 kelli 7 snin. X'bdew jagħmlu? Bdew jagħmlu transfers biex Ġanni li għandu vetrina ta' 80 sena neqliba fuqi biex jiena jkolli vetrina biex it-tajr li għadni rrid noqtol nista' nitfaħħu f'dik il-vetrina. Mbagħad meta ndunaw li hemm din loophole ieħor, bdew jwaqfu jagħmlu transfers għax bdew jibżgħu li xi darba ħajinqabdu. U l-uniku vetrini li qed jiġu vetted huma dawk li jisma' taqba tasf xi ħadd tikser il-liġi sfaċċatament taqbdu red-handed ma tiġix ħafna ma ġieli tiġri u jmorru jċekkjawlhom id-dar, jsibu li regolitajiet u mbagħad jibdew jittegjaw dawk la safa imma huwa persentaġġ żgħir u għax daħlu l-pulizija. Sistematikament m'hemmx xejn. Julian, minn fejn hu dak l-artiklu? Times of Malta, about 75% of licensed hunters have a collection of stuffed protected birds which were shot illegally. Pero fl-istima tiegħek għax inti qed li kien hemm kaċċaturi li jitgħallmu, fis-sens li ma jagħmlux dan ix-xorta ta' eżerċizzju. Għandek hekk għandkom amment ġieli sar xi stħarriġ ta' kemm prevalenti din il-problema fil-komunità tal-kaċċaturi. Fl-aħħar 4 snin l-ammont ta' tajb protett li qed jinstab mill-birdlife, ġifieri l-pubbliku jsibu tajb protett jew mejjed jew ferut u b'xi mod jaslu għand il-birdlife, dak l-ammont żdied, ġifieri għal volja. Ma żdied għax hemm iktar awareness fuqha? Le għax l-abbużi żdiedu. Ok, mhux tajjeb trend vera fucking kera. Le ġifieri kien hemm progress żgħir, però issa jisna nerġgħu nweġġu l-arloġġ lura. Dak li jiġri meta jkollok l-impunità, ġifieri n-nies jaħsbu li can get away with it li su xejn mhu xejn. Billi noqtol lajkla. Tifhem ġifieri problema. U qed inċaħdu dal-pajjiż, dal-poplu miċħud li daw la safar igawdihom mod ħaj u ħieles, ġifieri. Flok jiena sparajt l-asfur bil-kamera tiegħi u gawdejtu int, u bad ġiħat ieħor, u bad għadda minn hemm u raw daw kien da xi ħadd waqqgħu u żammu għalih. Apparti l-impatt li qed tagħmel fuq l-ekosistema. Fuq l-ekosistema ġifieri daw ma safar li huma parti minn popolazzjoni li dejjem qed tonqos, jekk mhux għalina fl-interess tagħna li nipproteġuhom għall-ekosistema. Għandhom valur kummerċjali daw dat-tajr meta jiġi balsmat fis-sens dan suq għalihom. Black market fuqhom. ċaw min joqtol biex imbagħad ibbieħ il-ħadd ieħor biex idaħħalhom fil-vettrini tiegħu. Ġifieri mhux 500 euros, 1000 euros, ġifieri l-iktar l-asfur kollu preġu iktar għandu valur. Iktar ma huwa rari grandjuż sabiħ. Xek anke biex tibbalzma inti ħadd ma jibbalzmalek asfur b'xejn titħallsu, ġifieri it's a profession in itself, int. Sam balzma illegali ta' safar kaċċabli imma dak li huwa protett ma tistax tibbalzmah dal-mod qed tifhem. Ġifieri mhux il-każ li l-vetrina tiegħi tixed kemm jiena kaċċatur kapaċi. Mhux dak il-punt li qed jippruvaw jgħaddu. Le bejniethom dik hija dak huwa l-punt iktar. Ma qed nixtrihom daw il-tajr. Xorta hemm element ta' preċu, mhux daqs l-element li inti qbadtu. Ikkaċċajtu inti. Iktar għandek vetrina b'tajr kuluriet u rari inti ma' sħabek kien iktar king gara kemm inkapaċi dik lajkla tiftakar meta waqqajnija u ġejna warajja u ġbarnija mill-ilma u kellna ntellawa. Sejdi ġifieri hemm bħal meta nieħu ritratt jiena huwa hemm storja wara dak ir-ritratt. L-istorja tagħhom huwa ta' kif qabdu dak l-asfur biex iżommuh ibbalzmat. Fimti ġifieri hemm kważi aspett kulturali. Tifhem? Soċjo-kulturali tnejn. U inti f'Ħażabuġ, kemm prevalenti l-kultura tal-kaċċa? Jidher li pjuttost attiva. Ija. Ikollok taħdidiet ma' Ija, ikolli. U x'in il-perspettiva? Kaċċaturi li nitkellem magħhom, għadu nitkellmu fuq xrajna jew x'der. Tipo rajna xi ħaġa, qbadna xi ħaġa. Ġieli jkun hemm
episodi fejn ma naqblu xew isma' dak jaf li naħsibha mod u jaħsibha mod ieħor, tipprova ssib rispett reċiproku. Tipo, hawnhekk mhux qed nitkellmu fuq il-kaċċatur, qed nitkellmu fuq l-attività illegali. Tifhem l-att. Fimti ġifieri. Ġviri, ikollok taħdit ma kaċċaturi li. Ija, jkolli jkun hemm min jkun open. X'jaħsbu fuq dak li dak li tajt inti. It's no hidden secret li qed ngħidlek fis-sens dil-komunità jafu li daw l-affarijiet isiru jaf li hawn min għadu jabbuża. Hemm min għalih hija normalissima. Kważi jkun hemm min kważi jammettilek li jabbuża hu, jew jaf min jabbuża ma jibża jirrapporta. X'għandek il-biża' ta' vendikazzjonijiet, film ta' politika, kollox. Tiġi ostraċizzat mill-komunità. Xabba, u appoż żgħir u kulħadd jaf il-kulħadd. Mela, bro, fuq dik il-nota kemm xejn mdemmija, ħanaddu issa għal. Inti patrun bro. Is-siwa. Is-siwa, din fl-aħħar. Imnebbaħ. Provajt nagħmilha fis-sajf imma kelli problemi bil-kart tal-bank u mbagħad għamilta dil-ġimgħa tipo bix-xieraq u la konġejjin tipo qed tkun taf x'qed jiġri fil-komunità tagħna. Jaqgħu ħafna għali għadi l-kurzità anke pizzutu hekk għamel biex kun jaf x'saqsew nagħmel. Mela, il-patruni jistaqsu miġubalilkom minn Browns, bħalma ġilist arena fuq il-podcast Browns joffru dan it-test ta' kwarta li jisu speċla xorta ta' VRT tal-ġisem, kemm tmur taqbulek subbajk, jaħdulek ħarira zaħira d-dem, u sirta f'kull xorta ta' ħwejġ dwar dak li kun għaddej fil-ġisem tijak, ħwejġ bħal pressjoni, kolesterol, triglycerides fid-dem li dejjem nixtieq ngħid trigliċeridi ma nafx teżistix. L-ammont ta' zokkor fid-dem, BMI, body composition, anke body composition jagħmlu? Faqa. Body composition, nibdew nagħmluha Mark, fejn hu Mark? Sa nagħmluha darba kull 4 ġimgħat xina u Mark iddeċidejna li das-sajf blat ħankunu. Mela, hemm xi ħwejjeġ oħrajn li tajb insemmu? Le. Mela, għaldaqstant insomma jrikkorru għand Browns biex tagħmlu dawn it-testijiet. Ara tlaqna b'Kurt Azzopardi li saqsik titħajjar tikkuntesta l-elezzjoni mhux bil-forsi l-elezzjoni, forsi iktar il-qudiem. U jekk risposta tkun iva, titla bħala kandidat, diġà ħatitla skont raġel, bħala kandidat indipendenti jew titla ma' xi partit. Is-Seamless qed jaħdmu lid-dar, daqshekk napprezzah xogħolhom. L-għażla tal-ħamija wiesa, il-kwalità hija għolja u r-reqqa li bija jinħadem ix-xogħol impressjonani. Meta qraba ħbieb jeħtieġu xogħol ta' dan it-tip, jien nibgħatu man Seamless. Dilemma kbira fis-sens m'għandix risposta eżatta ċara għax ma nafx se nagħmel il-qudiem li naf li kif qiegħed bħalissa kuntent ħafna u fini ta' kunsill lokali ma nimmaġinanix nagħmel mod ieħor. X'jekk is-selezzjoni tal-kunsill għada nerġa' noħroġ indipendenti konvint li that's the way forward. Sa fuq livell nazzjonali hija iktar għad ma jibsa għala volja naħseb iktar ma jgħaddi żmien anka kif l-elettorat żagħżugħ taf x'isu għaw dak it-trend iktar kritiku lejn il-partiti l-kbar. Apparti li hemm lok li naħseb li titla' fil-Parlament b'mod indipendenti. U anka il-medja tiġi demokratizzata. U dik tgħin ħafna ġifieri għal meda twila ta' żmien l-unika medja li kien hawn fil-pajjiż kienet okkupata tal-partiti. Llum il-ġurnata tista' tiftaħ podcast xandira bħal di u tellaħ online u xorta telħaq l-istess numru ta' inti po biex nirrispondi sul konsern tiegħi u għadni m'għandix risposta x'qatt ma kont f'dik is-sitwazzjoni li inti f'każ li titla' fil-Parlament bħala rappreżentant indipendenti kemm tista' tkun effettiv biex il-bidliet li tixtieq isiru. U jekk mhux indipendenti forsi ma partit żgħir li toħloq inti. Jiġifieri il-konsiderazzjoni li qed tagħmel inti jekk hux indipendenti jew partit kbir jew jekk hux indipendenti jew partit żgħir. Le kollox ngħidli huma l-istess.
Il-konsiderazzjoni kollha dik qed tagħmel. Jina stajt fiex tal-konsil ma' partit żgħir. Sewa. Kelli talbiet u kont rifjutajthom ukoll għax tipo kif tkellimna, rrid noħroġ taħt ismi, that's it. Fimt? Fuq livell nazzjonali kieku? Fem, naħseb fuq livell nazzjonali naħseb għaw konsensus li dejjem qiegħda tikber li għaw bżonn ta' influenza fil-parlament tat-tielet partit biex tkisser dik il-duopoly li dejjem għaw bej il-blu u l-aħmar, naħseb huwa bżonn jus. Naħseb għaċċana ħafna nies li għadik li xaħat ikisser din il-politika duopolistika li qed titkellem dwarha. U naħseb li t-tisir partit żgħir jiena. Pass. Tipo ta' 26 fil-konsil b'dan il-mod naħseb diġà nagħmel iktar milli ħafna ħasbu li nista' nagħmel, tifhem? Xi jiġri l qoddim issa naraw il-politika anke ġimgħa twila sa wara s-sena. Però milli qed il-konsiderazzjoni hemmhekk qiegħda. I wouldn't close it off now. Tajjeb. Julian Caruana jistaqsi, żgur li se tmissu ma' dan is-suġġett x'jista' jkun il-vantaġġ / il-punt li jkollok MPs indipendenti f'Parlament li huwa dominat minn partit wieħed plus minn siġiet. Eżatt. Jippreferi li jitla' partit ġdid, tielet partit, għadda kif iddiskutejnija, esaġġ. Dik vantaġġ ieħor li jekk inti indipendenti fil-Parlament, bl-istess mod kif tista' tkun indipendenti fil-Kunsill, l-aġenda tiegħek tagħmilha inti. ċfek jiena nħoss li għandi invessa abbozz ta' liġijiet fuq tema li jiena nemmen fija, irrespettivament jekk irridu il-laburisti jew nazzjonisti nista' nitfaħħem. Tifhem ġifi, tista' toħloq lokal dibattitu fuq ċertu ġrajiet kurrenti li għadna m'għadniex qed niddiskutuhom biżżejjed jew mhux qed jingħataw l-importanza li meħtieġ ikollhom u forsi b'dal mod tista' you break the ice, biex ta' tifhimni x'qed nipprova ngħid. Ejja, ma. Li iżid dialogu li ma jeżistix bħalissa. Imma naħseb li jsir jiġifieri tielet partit għax kif kiteb dak ir-raġel, mhux raġel kien, Julian Caruana. Speċa meta mbagħad ikollok dik id-disparità bejn żewġ partiti li hija daqshekk kbira biex ikollok influenza fil-fatt Sijuk, huwa rappreżentant tal-poplu indipendenti, però l-impatt li jkollhom għajr speċta li nitħattu fil-Parlament fuq ċertu affarijiet meta niġu għal-votazzjoni u mbagħad huwa inqas minn negliġibbli speċa l-gvern. Issek tittajek ħadd tagħmel alliance ma' xi ħadd u forsi xi ħaġa ħajkun hemm kompromess, ma naħsibx li kulħadd jaqbel f'partit ma' kulħadd jew fuq issues. Jina sepp l-importanti li l-partit ikun ħaddan prinċipi. Leqreb ta' dak li temmen inta l-għares le. Eżatt. Ġviri li kolkom più o meno setta valuri li huma simili, ma mhux neċessarjament identiċi, u naħseb li jemnu fil-proċess empiriku iktar milli bħal ħafna partiti li spiex ta' imorru għall-ideoloġija jew li imorru purament għall-hard party line. Naħseb li jkunu jemnu fid-diskussjoni, fil-razzjonalità, fli tixtar xġara fil-passat, data jkollok xjenza. Il-mod kif tħalt jiena fil-Kunsill jista' jwassal li wara l-esperjenza u l-maturità li ksibt fil-Kunsill iwasslek li tingħaqad ma' partit u tikkontribwixxi il-qudiem fuq skala nazzjonali. Għaw żgħażagħ tal-età tiegħi li jgħidu li isma' jien nixtieq ninvolvi ruħi fil-Kunsill, ma nixtieqx inkun ma' partit, għidhom isma' tistgħu tippruvaw b'dal mod. Mbagħad jekk toġobkom il-politika jew taħsbu tistgħu tagħtu iktar, tista' twassalkom oltre. Imma the first step m'għandux għalfejn ikun partiġjan bil-fors. Mhux hekk. Għax aħna hekk qegħdin bħalissa, jekk jien ma navviċinax il-partit għax nħobb il-politika, jekk huma ma javviċinawx ma toħroġ. Forsi ma rridx noħroġ ma' partit. U għandi idejat
jew nikkontribwixxi ħin għall-lokalità tiegħi. Why shouldn't those people be given a chance to? Tifhem? Isma' men, għax qegħdin f'nofs il-kampanja elettorali u ma daħlitx eżatt fit-taħdida, speċa tħallna ħafna fuq politika kif issir il-politika u l-interess tiegħek fl-ambjent. Tkellimna ftit fuq il-policies tal-mass transit u tkellimna fuq il-policy tal-open spaces. Kif qed tgħix anti inti wieħed minn dawn li tħobb taġġorna ruħek fuq dak li qed jingħadu mill-partiti fuq ma nafx, biex inti il-ġrajiet kurrenti wieħed minn dawk li tkun tagħmel ir-refresh għall-page ta' Times of Malta u tal-Lab Malta, jiġri għandek dak l-interess. Le, ovvjament, l-għajet fil-konsil jisek bla ma trid issegwi ġrajiet kurrenti, tifhem issa speċjalment din f'nofs elezzjoni, fhem dal-elezzjoni kampanja qasira ħafna se waħda mill-iqsar li qatt kellna. Littament 5 ġimgħat is-soltu niftakar kampanji 2017 ma kienu jsiru 3 xhur, xarej kienu jdumu. Il-fatt li aħna ħirġin mill-COVID jisugħu ċertu nies li qed iżommu lura li jinvolvu ruhom anke soċjalment. Jisugħu anke għajja, hekk inħoss bħala interess. F'din l-elezzjoni għajja kbira. Ma nafx minn fejn ġejja, ma naħseb hemm diversi fatturi bej jisu hemm indikazzjoni minn diġà ħajirbaħ, hemm apatija li dejjem qed tikber lej il-żewġ partiti l-kbar tipo provajna oħra, ma nħoss li hemm ħadd li jirrappreżenta dak li nemmen jien jisni allura ma nafx għal min ħa nivvota. Dik hija dilemma wkoll naħseb hija realtà li teżisti u dak il-grupp ta' nies dejjem qed jikber ukoll. U naħseb kif tkellimna għaw nuqqas ta' ħsieb kritiku li anke eżempju l-proposti mawx platforms jew il-platforms li għaw ħafna drabi huma kontrollati fej wieħed jista' b'mod oġġettiv jiddiskuti dak li qed jiġi proponut, mawx fejn tħabbat l-idejat, anke tara d-dibattiti. X'dibattiti saru? Dil-ewwel elezzjoni mingħajr xarabank, sabbit tajjeb u l-ħażin kollu tax-xarabank kien ikollok euforja kbira fi żmien l-elezzjoni għax kien ikollok id-debates bejn il-kapijiet, kull ġimgħa kienu jagħmlu tema politika, n-nies kienu jitkellmu min jgħajjad bil-majku. Imma kien hemm element tal-poplu. Darba jisugħu nuqqas kbir. Fatti inti anke bħala podata naħseb qed tagħmel suċċess għax kien hawn niċċa kien hawn vakum u rnexxielek timliha inti. U n-nies issa jisom qed iduru fuq il-podata tiegħek biex ifittxu l-verità, ifittxu l-inspirazzjoni li tanti nieqsa bħalissa u għandna bżonn. Le, dialogu mawx u di issa inti ġibni jinse, naħseb il-fat li ma jeżisti x-xarabank. Biex naqbel ħafna mal-analizi tijak li tajt li speċna daqsek mortara loba futbol u ġataf minn ħajerbaħ biex il-malan mortara ta' għamil. Kek tara il-kontenut fuq Facebook, ħafna mill-politiċi għaw mill-kandidati jgħamlu l-kampanja tagħhom ibbażata fuq Facebook. Għax tintendi Facebook huwa fejn il-maġġoranza l-massa tan-nies tinstab. Tara l-kontenut li jitfaw, tibda tiddubita jekk dawn huma kandidati li għandhom aspirazzjoni li jkunu rappreżentanti li jbidlu policy jew huma daw xi ċelebritajiet jiduru il-monti, jieħdu l-ritratti man-nies, ta' parset nitkellmu fuq viżjonijiet, imma fil-verità kull ma nieħdu selfies. Tipo, dik x'politika hi? Dik politika letteralment, dik hija politika tax-xadini. Dik sar studju, sar qed titħaq, alla vera, mela, dak hemm studju. Huwa vera u għaddi li daħsib minn moħħi xi jumejn ilu tipo xfaqar ta' videos qed nara hemm studju, hemm ħafna studju zooloġiċi li jgħidu li l-alfa li huma jgħidu barrel of chimps. Jasal biex ikun l-alfa, mhux kemm ikun kbir wara sobbu hekk, jasal billi joqgħod idur il-babies ta' ċimpanzis l-oħrajn, joqgħod imilsilhom rashom, joqgħod jerfa'hom jilgħab magħhom. Vera ta' l-istess politika li qed naraw mill-PN u l-PL hija l-politika li ġejja minn miljuni ta' snin ta' evoluzzjoni lura speċa. Politika ta' xadini. Amen.
U di distinzjoni speċa dejjem tittamela, inti billi inti kapaċi tikkampanja u titla ma jfissirx li inti kapaċi wkoll tbiddel policies. Ant il-manux ta' Paċville immur ta' sikwieta l-ikla romantika mal-mara jew ma' xi ħbieb intimi tiegħi. L-impenn li jitfgħu f'kull platt huwa kbir u huwa rifless fil-kwalità u fit-toma. Bla dubju ta' xejn il-manux nirrakkomandah lil kulħadd. U jien inkun qed infittex dawk it-tip ta' kandidati li nixtieq ibidlu l-affarijiet u jitkellmu fuq l-issues li inħoss li għandna nitkellmu fuqhom anke jekk huma kontroversjali jew mhux kulħadd neċessarjament ħajaqbel miegħek, imma almenu għandna ġi xeddejat u nistgħu nħabbtuhom u mbagħad niġġudikaw wara. Imma anke dik nibżgħu nitkellmu fuq affarijiet li huma kontroversjali jew li nistgħu nieħdu a proactive approach b'sens ta' viżjoni għax nixtieq naslu għaw. Mela, Ivan Xikluna, nirringrazzjah tal-attivizmu ħabrik tiegħu, naħseb huma ħafna li jirringrazzjawk ta' xogħolok f'dak il-qasam. U nawgura. Thank you, Ivan. Grazzi Ivan. U nawgura li jkun hemm ħafna iktar nies li jitlu għal ħajja politika bl-istess ġenwinità u passjoni li jħaddan. Il-mistoqsija? M'hemmx mistoqsija li sempliċement xtaq jirringrazzjak. Fuq ismiet hemm tal-alternattiva naħseb l-iktar joqorbu it-temi li diskutejna llum. To be fair biex nkunu ġusti ma' kulħadd. Sawa, hemm xi kandidat? Fid-distret tiegħi iva mela hemm Ralf Kassar. Il-vot tiegħek għal Ralf ġifieri? Probabilità. Dik hija imprudenza li staqsi xi ħadd il ħajvota jew. Nas Malta hija u naqgħod tabu. X'tagħmel fil-kamra tagħmlu waħdek le. Però naħseb li d-deċiż żgurha il-vot tiegħi nagħmlu qawsalla. Ġifieri ħanagħmel cross-party voting, ġifieri ħanipprova insib dak il-kandidat mill-Partit Nazzjonalista li jinnara denju kompetenti u nivvota lilu, nixtieq insib xi ħadd fil-lista tal-Partit Laburista li jinnara denju u nivvota lilu, batem l-alternattiva wkoll u n-numri jitħaltu minn kaxxa l-oħra. Naħseb jekk kulħadd jagħmel hekk, naħseb l-affarijiet ikunu ħafna iktar interessanti. Speċjalment meta niġu għal wirt biex jitellgħu is-siġġijiet tikkomplikalhom naqra l-affarijiet b'mod tajjeb. Għalina. Eżatt, għalina b'mod tajjeb u għalihom faketus biex ta' komplikawna biżejjed ħajjitna huma. Bro, minnaħat tiegħi il-mistoqsijiet tal-patruni huma dawk huma kollha għal-lejla. Jieħad ħafna bbaż miegħek, nittama li tibqa' naqraw hekk. Seb niftehmu waħda biex immorru bir-rota. Di tar-rota naħseb. U darba mmorru bird watching. Sajk immorru bird watching bir-rota mbagħad niftehmu. Naraw naqa' kif nagħmluha. Ma mbagħad jiena ħobbni wara mmorru sal-Manux, ġifieri rota, le bird watching rota u Manux. Nagħmlu wara. Nagħmlu ġurnata. Fil-man, sounds like a fucking team meeting, no? It's a team day. Team day ma' zammit Lupi. Għadek la' għamlu, inti? Lupi jgħidu li. Lupi. Fil-qosar. Fil-qosar. Ma, tixtieq si ċaċa bro qabel ma nagħlqu? Naħseb li kelli ngħidettu. Lesti. Ħadd pjaċir ħafna li sirt nafek. Tal-opportunità. Grazzi ta' xogħol li tagħmel. Kif għalet li kienem ħafna fuq il-paġna tiegħi. Kienem ħafna fuq il-paġna tiegħi li meta staqsej speċjalment tixtiequ. Għandu ngħid. Għamlu li balla pjaċir ġifjax. Tgħid nittama li noffrilek xi ħaġa ġdida fuq il-mejda li għadna ma smajniex fil-podati oħra li biex il-podcast tibqa' relevanti. Suċċess bro għamilt, suċċess. Bħalma għamilt fil-karriera politika, bħal suċċess li nixtieqlek fil-ġejjieni politiku tiegħek. Kwalunkwe insomma, mhux il-politiku biss, ma tfajla, ma l-ambjent, biex nittama li tkompli tiżviluppa bil-mod sabiħ li qed tiżviluppa. Dik nistamat naqra stena hekk homoerotiku. U fuq Mela, qabel ma nagħlqu, grazzi l-sponsors li għamlu dan il-podcast possibbli. Dawn l-azzjendi huma il-Browns, EMS, huma Tronics, huma Seamless, Manux.
kif ukoll Derek Meets, grazzi lil Free Hour Lavazza, grazzi l-Kutriko, Garmin, E-Cabs, it-Teatru Malta kif ukoll l-Olympus, infakkarkom jekk tixtiequ tkunu parti mill-komunità tal-Patreon bħalma saru ħafna mill-ħut li kienu mistiedna fuq il-podcast, fil-fatt anka fuq il-WhatsApp group hemm xi ħut li kienu mistiedna u issa qegħdin parti anka minn dan il-WhatsApp group. Għadda tiktib li tista' sir blows tilla Leġenda Champion skont l-iskalun spiex ta' inti tieħu speċa ċertu għat ta' benefiċċji. L-aktar benefiċċju bażgu huwa li taraw il-podcast madwar 4 tiem, bej 4 tiem ġili 10 tiem ġili ġimatej ta' Marka Milleri Part 3, dritt meeting fuq ma' fakki tistgħu qegħdin. Għax aħna na Marka Milleri Part 3 li għadu fuq il-Patreon biss. Naħseb ta' min noħorġu issa, fakit. Le? Da l-iktar hippie kapitalist men laqad tiltqajt miegħu. Jien naħseb di parti minn xi xerejt inti m'intix verament hippie, inti qed tipprova you trying to parade as a hippie biex nafdawk fil-kapitalizmu nefast tiegħek. Nefast mhux kelma. Ja fil-nuqqas third garden ukoll qed jaffettwani. Dek ilkom ma tagħmlu hu. Mela, tlaqna. Seguna fuq il-Facebook, Instagram u TikTok. Saħħiet li tajjeb, mulej ma'kom. Grazie Steve. The end.